Fin-natura m'hemmx kaos, il-bniedem jħorġ il-kaos. X'inhu t-twemmin tiegħek dwar diżinjatur divin? Hemm żgur xi tip ta' power differenti, bil-fors ħoloqha, bil-fors organizza. Li huma l-iktar żbalji li tagħmel b'mod rikorrenti? Naħtaf il-nies. Il-mushrooms kisser il-microplastics u tagħmel komponent ieħor li kisser il-cancer. Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Min waħda neħibu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela tlaqna? Merba. Il-podcast tal-lum huwa ma' Chevalier, Professor Blundell, Renald Blundell, miegħu se nitħattu dwar ħwejjeġ li għandhom x'jaqsmu ma' dinja tal-DNA, anke DNA forensiku, mal-ġenetika, mal-kura tal-kanċer u fejn qegħdin f'dak ir-rigward. Però għajr dawn it-termi xjentifiċi, il-prof għandu wkoll ħafna osservazzjonijiet ta' xejra soċjopolitika u għal daqstant se tkun konversazzjoni fejn jkun hawn minn dawn l-oscillazzjonijiet insomma li mmorru minn tema għall-oħra u mbagħad nipprova insomma ninsġuhom flimkien. Mela, qabel ma nkompli, nixtieq nirringrazzja lill-azzjendi li lna jgħinuna biex dan il-podcast iseħħ, dawn huma il-Browns, il-Vinja, Capricci, l-ISS, grazzi l-Kutriko, l-Maple, l-Apex Media, kif ukoll eCabs, Garmin, Derek Meets u Wellbees.mt u għal-post fejn aħna nagħmlu ix-xirja tagħna kemm jiena bħala l-familja tiegħi u kemm hawnhekk bħala team għax huwa ferm effiċjenti, ma taħlix ħin fit-traffiku, il-sit huwa intuittiv, għandek l-informazzjoni kollha li għandek bżonn, ma vera ma narax utilità għalfejn għandek bżonn tirrikorri tagħmel xi satej id-duru ta' ma' supermarket. Wellbees.mt. Aktar minn hekk, patreon.com/John Mallija jekk tixtieq tkun parti minn din il-komitat, tkun hawnhekk preżenti, tkun parti mill-udjenza ta' il-każin, tkun parti mill-avvenimenti diversi li nagħmlu, insomma tissieħeb ġo komunità tal-ġen. Patreon.com/John Mallija. Tlaqna issa jien u Chevalier Professor Renald Blundell. Illum miegħi għandi il-Chevalier Professor Renald Blundell. Issa, inti persuna li studjajt u riċerkajt u għallimt fid-DNA, il-biotech cloning, is-saħħa u l-ambjent, il-bioloġija b'mod ġenerali, u dawn huwa kollha ħwejjeġ li jimmertaw podcast kull wieħed. U fit-ħejja tiegħi għal din it-taħdila l-sekolli, kelli nkun kelli nażel naqra l-liem toroq l-immodijiet se naqbdu ma' xulxin. Perswas li ħatkun pjuttost impenna li għax ix-xjenza, l-bioloġija, dawn mhumiex ħwejjeġ li qatt kelli xi għarfien fihom, però miegħek nixtieq niddiskuti speċa ir-relazzjoni bejn il-bniedem u x-xjenza x'inhi, x'inhu ħsieb tiegħek dwar il-mewt, il-ħajja, x'inhu ħsieb tiegħek dwar anke l-imħabba, naf li pereżempju inti ktib fuq l-imħabba. U kif tirrikonċilja dawn il-fenomeni kollha flimkien mal-karriera ma' traġett akademiku u professjonali li għażilt inti. Merħba. Mela merħba lilek. Nibda billi ngħid x'inhu l-bniedem. Il-bniedem għalija huwa kull huwa borża bil-chemicals ġo fih li l-chemicals jinteraktjaw ma' xulxin. Xejn iktar xejn inqas. Sewwa. Bejn emla, bejn cockroach, bejn xi ħaġa oħra ma tantx hemm differenza l-istess chemicals hemm bejnietna. Sewwa. Iġifieri mbagħad kif tinteraktja inti bħala soċjetà, kif nagħmlu regoli bejnietna u kif nivvintaw l-affarijiet naraw b'dak li huma gostijiet u kreattività b'mod differenti, ma bħala bioloġija x'inhi għalhekk tinteressani hija bażika għal kulħadd li għandek l-ilma, għandek element ta' karbon, għandek element ta' minerali differenti li flimkien joħolqu l-komponenti u l-organi kollha. Fosthom id-DNA, l-RNA, ċelloli, in-nukleus tiġu fihom l-organi u mbagħad l-organizmu kif nafuh. Id-distinzjoni bejn ngħidu jiena u platypus hija xem miktub fid-DNA, f'dak il-ktib tar-riċetti li huwa DNA essenzjalment. Huwa xem miktub dak il-ktib tad-DNA. Kif ikoll true evolution, true miljuni ta' snin, kif dak id-DNA ġie ftit inbidel biex jaddatta għal natura ċirkustanza
u għall-ambjent. Sewa, mela, trid naħseb nistgħu naqbdu. Jiena ktib bosta kapitli hawnhekk inti isek bat il-fil tad-DNA, però qabel ma naqbdu l-fil tad-DNA, xtaqt insaqsik jekk forsi tixtieq iżid xi ħaġa fuq tina forsi iktar definizzjoni tal-bioloġija x'inhi. Ma nafx hemmx iktar li tixtieq iżid ma dak li diġà għadt. Bioloġija kull ħaġa li hija ħajja, kull ħaġa li hija ħajja kif tinteraktja ma' xulxin u kif tagħmel survival tagħha biex tgħix. Jiġifieri l-bioloġija hija kif ikollok dak l-istimuli, kif l-istimuli fil-ġisem ta' dak li jkun jew fil-pjanta jew anki mikrobi differenti, jiġifieri tieħu taħt forum differenti se jkollok ċelloli biss li huma bħal virus li huma xorta parti mill-bioloġija li l-iskop tagħhom daw bażikament huma li jgħixu, jirriproduċu u jkollhom survival. Sewa. Kif qal Charles Darwin, survival of the fittest, the survival of the fittest huwa kemm iktar timmultiplika, mhux kemm inti b'saħħtek, kemm inti kapaċi timmultiplika, hemmhekk huwa survival of the fittest. Għax inti bħala speċi, bħala ġeneru tiegħek iktar timmultiplika l-organizmu tiegħek u dak huwa survival of the fittest. Ġifieri l-għana ħari tal-ġeni huwa li jipprokreaw kemm jista' jkun fil-ġenerazzjoni li jmiss. Fil-ġenerazzjoni tagħhom biex il-soċjetà tagħhom kif inhi jekk hija ta' nemel, jekk hija ta' honeybees, jekk huma ta' bniedem, jgħixu biex jkollhom iktar survival bħala soċjetà flimkien u soċjetà f'dak il-każ importanti biex wieħed jgħin il-ieħor biex ikun hemm ħajja iktar faċli. U ġifieri din l-idea li kull ħaġa bioloġika tagħmel l-almu tagħha biex ikollha dak li inti sejjaħ is-survival. Din hija proklività li teżisti f'kollox, f'dak kollu li huwa bioloġiku qiegħed jipprova jkompli jgħix. Iva. Ġifieri din u id-distinzjoni bejn bioloġija u l-kimika, chemistry x'inhi? Ara bioloġija iktar fuq l-affarijiet ta' ċelloli, Sewa. chemicals huma affarijiet ieħor ta' kimiċi li hija parti minnhom. Issa l-linja tiegħi speċjalizzazzjoni hija biokimika. Li tinvolvi l-bioloġija, ċelloli, organizmi differenti u l-chemicals ukoll kif jinteraktjaw bejnietom biex jevolvu biex jagħmlu xi ħaġa. U sintendi l-iktar mistoqsija importanti dwar il-kimika hija taf minnu da? Qaset naqra sew. Lek, mal-ewwel kont tarfu. Le, ma nisa. Mela, ħajkonna nibatu klura l-Form 5 biex tagħmel 3 seasons tara Breaking Bad. Breaking Bad m'intix familjari miegħu? Kontrajtu biex qed narahem. Dak huwa Heisenberg, aka Walter White, aka the one who knocks. Mela. Min pinġi ħejdlu jirranġalu ftit widni. Le, naħseb iż-żejżit tiegħi qed jikbrus, daqshekk bench press għalija. Mela, ħammur issa għall-kunċett ta' xjenza, biex ħaniftaħ ftit il-lenti qabel ma naf li wet li ħammurru għad-DNA ma ħammur għax-xjenza l-ewwel. U x-xjenza x'inhi? Ara, xjenza hija interaction ta' kif ċellula, bażikament, tgħix man-natura tagħha, mal-ambjent tagħha, biex tirreaktja, biex tissurvivja, biex tikber, biex tirriproduċi. Xjenza hemm ħafna tip ta' xjenzi differenti. Nagħmlu nitkellmu ta' finta ħafif biex jitkellmu. Naraw l-suġġetti ta' skola xjenza x'inhija. Fi għandek number 1 dik il-matematika. Kollox huwa numri. Fi kull ħaġa li għandna frekwenzi jekk qed naraw il-xulxin, aħna qed naraw figura, qed naraw il-xulxin għandek frekwenzi differenti ta' kuluri li l-moħħ qed jaqgħu flimkien jisek għandek computer biex inti qed tara image. Jekk qed naraw qed nisimgħu l-xulxin x'qed jiġri, għandek numru ta' frequencies differenti jekk inti tajjat low, il-moħħ jaraħ b'ċertu mod biex inti il-moħħ tipo dik. Issa s-soċjetà fil-moħħ f'dak il-każ jekk qed nitkellmu bil-Malti aħna trejnjajna biex nitkellmu bil-Malti. Kieku xi ħadd Ċiniż hawnhekk qed jisma' ħossu mhux qed jifhem xejn. Ġifieri hemmhekk għandek il-naħa, ġifieri dak huwa l-matematika. L-oħra hija l-fiżika. Il-fiżika hija l-azzjonijiet, il-reactions, il-forces differenti, il-movimenti. Fejn dan narawhom ukoll fiċ-ċelloli li jridu jiċċaqalqu, narawhom ukoll fil-chemicals differenti li għandek vibrations differenti li għandek interactions. Għandek il-biology, biology huma bażikament il-living organisms, għandek iċ-ċelloli, jibdew miż-żgħar, jibdew mikbar, għandek organi, għandek il-ljumfanti ta' fintu huma l-istess, virus għalija u l-ljumfant huwa l-istess ħaġa f'każ bioloġiku, għalkemm għandhom funzjoni differenti għax għandhom l-istess komponenti. Għandek komponenti wkoll mbagħad nitlu fil-kimika, fi għandek l-arja, fi għandek il-ħamrija, għandek in-natura, għandek l-ilma, fejn dawn kollha iridu ta' fint nieħdu komponenti minnhom biex ikollok il-ħajja. U dawn huma kollha
elementi ta' xjenza. U inti kif tħares les biex għax mill-li nista' nifhem jien, il-bniedem huwa l-unika speċi illi għandu din il-fakultà ta' xjenza illi jistudja l-madwar tiegħu b'mod daqshekk mirqum. Il-fatt li irnexxielna noħolqu din is-sistema x'fissret għall-ispeċi tagħna? Ma nafx jekk progress jew regress. Naħseb Jista' jkun it-tnej? Nista' jkun it-tnejn. Naħseb id-diversifikajna ftit mill-iskop tagħna tal-eżistenza. Sewa. Kif qed ngħidu li l-iskop tal-organizm kien survival of the fittest iktar ma nipplikaw. Da żmien naħseb iktar moħħna biex naraw kemm inġemmaw flus, kemm ikollna karriera, milli kemm ikollna tfal. Għax biss laqas nista' nifordjaw. So, Id-vi f'ċertu aspetti sa' soċjetà naħseb morna lura milli morna l-qudiem. fuq il-kumment soċjali, naħseb, fuq dika naħseb ħafna x'nitkellmu dwar jien, però kurjuż biex nara. Inti, meta taħseb il-bniedem bħala suġġett għal jew bħala organu bioloġiku li qed jipprova jagħmel is-survival tiegħu bħalma konna qed ngħidu l-ewwel. Il-fatt li aħna żviluppajna l-għodda tax-xjenza naħseb sa ċertu punt, nista' nifhem x'qed tgħid għax ċertu punt ħloqna l-bomba atomika li tiddistruġġi xeba minnha. Però fl-istess ħin nafa minna l-peniċillina u għamilna l-antibiotics u. L-antibiotics kienu hemmhekk ġa skoprejnihom. Skoprejnihom. Kombinazzjoni. Bisbal ġew skopru. Ma stajna narfu li dal huwa żbal tajjeb spiex, jew idna fil-vaċċin tal-malarja pereżempju. Imma jekk tara l-annimali, jekk tara eżempju anki xadini, babuns, jekk tara. Għalfej puntajt lej groppetta xinatta dil-ħala mistew. Xadini jew babuns. Huma stess jafu x'qed jieklu eżempju anki jkollok kelb, ikollu xi ħaġa jkun marit, jaf imur jew może jew naġa. Jaf li ma ħaxix għandu jiekol biex ifiq, ġibla ma jrid għandek dak il-sens il-sixth sense biex imorru. Bħala bniedem iktar żviluppajna li nistudjaw naħseb iktar bħala bniedem iktar kurjuż. Bħala parti moħħ tal-bniedem ġiet iktar żviluppara dik il-ħaġa li hija kurjużità, imma din bħal m'għandek sikkina, double-edged sword. Tista' tintuża ħażin, tista' tintuża tajjeb. Sintendi. Ġifieri kieku l-bniedem ideali tintuża biss tajjeb biex tintuża raffiet ta' paċi, biex tintuża biex naqas il-mart, biex tintuża biex insalvaw l-ambjent, imma l-bniedem għandu dak il-ħaġa oħra li hija l-poter. Fejn tidħol il-poter, juża l-flus, juża l-ambjent, juża l-gideb, intelligenza mod ieħor biex jigwadan iktar biex għandu iktar saħħa, biex għandu iktar ċertu poter, biex ikollu gwadan u ġustizzja soċjali fuq ħadd ieħor. Sewa, mela, nieħdu sa l-konverzazzjoni lej DNA. Dwar il-bniedem ħanitħattu iktar tartix jinteressawni kif l-analiżi tiegħek speċa tal-bniedem minn perspettiva għandek tagħmel ħafna daw il-metafori bej speċa kif l-organu bioloġiku jikkopera jew ikisser li l-nifsu versus is-soċjetà. U dwar dawk insomma se nesploraw iktar il-qudiem. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom li mrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Inti studjajt id-DNA f'Padova? Mela l-ewwel bħala studju tiegħi kien fuq chemistry biology fl-Università ta' Malta. Sewa. Fi chemistry, kimika u bioloġija. Mbagħad minn hemmhekk mort l-Università ta' Padova ta' 1920 ġabdejt naħdem l-Università, ġabdejt nagħlem hemmhekk. Minn hemmhekk mort Padova fejn hemmhekk studjajt fuq forensic medicine. Hemmhekk studjajt fuq id-DNA minn naħa ta' forensika, kif ukoll minn naħa ta' autopsy, kif ukoll minn naħa ta' toksikoloġija. Ir-raġuni kienet li Malta dak iż-żmien ma kienu ħadd espert fuq DNA u kien hemm sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali fej il-Pulizija ma setax jagħmlu x-xogħol huma stess ridu jkun hemm xi ħadd indipendenti. Allura minn hemmhekk. U inti hemmhekk rajt opportunità biex timla dak il-vojt, biex x'kienu l-motivazzjonijiet tiegħek biex tażel dik it-triq, biex xtaqt timla dak il-vojt, kien jinteressak, kien DNA speċa l-iktar avvanz xjentifiku interessanti ta' dak iż-żmien, x'kienet? Kienet xi ħaġa li hija ta' eċitament li kienet ta' gost li kien hemm opportunità għalija li ħadd ma mill qabel. Jien nieħu gost nażel affarijiet li huma daqsxejn diffiċli li jkunu innovattivi li ħadd ma milhom qabel. Idejqunu affarijiet li jagħmilhom ħadd ieħor inkompli fuqhom għal xtaq ħaġa differenti. Mid-DNA kien interessani anke bħala teżi l-ewwel waħda li kont għamilt tal-BSc kienet fuq bakterja Legionella
Hawnhekk skoprejna xi speċi ġodda ta' Legionella u skoprejna postijiet ukoll li l-ewwel darba li skoprejna din Legionella Malta. Li dal-Legionella li dal-mikrobu qatt ma kien skopruta hawnhekk, qatt ma kellna liġijiet fuq standardization fuq u sibnieh l-ewwel darba li qed jgħix kemm fil-funtana tal-belt kemm ikoll fil-tankijiet tal-ilma tagħna. Minn żmien inbidlu liġijiet, inbidlu l-affarijiet, il-hotels qed jiġu ċekkjati u anki bħala public health kien hemm awareness kbira, imma dik kien l-ewwel darba li skoprejna. Ma spjegana Legionella x'inhi. Legionella huwa bakterja. Li dal-bakterja jaffettwa l-pulmun, bikollok tip ta' pulmonite, li tanti hija serja tista' toqtlok. Okay. U din hija mill-ilma, din hija mill-water tanks, fejn għandek droplets tal-ilma, jekk inti tieħu shower, jekk inti dejjem il-belt u għandek dak ir-rax tal-fontana. Jekk għandek hotels, għandek cooling towers, għandek dak ir-rax. Daw kollha fejn għandek sources tal-ilma, għandek dik il-Legionella li hemm numru ta' speċi tagħha li jaffettwaw kien tiġi li taħseb li għandek riħ normali, dak li seħ pontiac fever, jew hija Legionnaire's disease li għandek infezzjoni. U kif skoprejta dil-ħaġa? Dak iż-żmien kien hawn Amerikana, ġiet tal-libna Caroline Matthew għandi kuntatt magħha minn Pennsylvania. Ġiet hawnhekk fuq bħala scholarship istess u l-istess ħaġa nixtaqet xi nies jistudjaw magħha, ħadd ieħor jistudja ma' nies differenti u jien iċċitatni dil ħaġa daqsxejn differenti. Hi kienet tallem il-biochemistry u l-microbiology li tnejn li huma ġbitni. Xtaqet xi ħadd li jaħdem ikoll is-sibt il-ħadd għax kellha perjodu żmien u tagħmel ta' vinti. Sijat sħaħ ġilit 18 sija ġeleb u dil-ħagġa jena u xbitni tipo. Dejjem kellek din il-ħajra biex taħdem ħafna? Iva ta' minn dejjem xtaqt inkun dejjem okkupat, inżomm xi ħaġa u ġieli kif jiġu holidays nagħmel jumejn biex nagħmel xejn tibda t-tieni rasi biex nara kif ħan nivvinta xi ħaġa. Minn fejn ġejja din l-ambizzjoni? Onestament ma nafx. Ma tiftakarek xi periodu fit-tfulitek fejn ma nafx, konxament id-deċidejt li ma tistax taħli iktar ħin minn ħajtek, ma nafx. Kien hemm darba każ meta kelli xi 4-5 snin kont il-festa tal-Gżira għax minn hemmhekk u kont qed nara n-nar. Int minn kollum kien spjegajt. Jien ftit qatt kollu ftit li kont hemmhekk fil-festa naf li qegħdin Manuel Island u hemmhekk kien hemm il-nar. U jien kont nar tal-art? Il-nar tal-art, il-fireworks tal-art. U jien kont interessat dejjem qudiemhom. U niftakar darba minnhom dar railing sfronda u xi nies waqgħu minnhom. U fosthom kien hemm waħda tfajla niftakar Agustuża li nħin kollu kont ħares li jenna rulejha għalkemm kelli 4-5 snin ma nafx xiex. U nispiċċa naf li waqgħet mal-art u spiċċat ħażin li kisret naħseb dara. U hemmhekk bdejt insaqsi l-missieri u eċċetera li timmur l-isptar nara kif inhix ġarala kif baqgħet. U bqajt hemmhekk sakemm ġew l-ambulanza, provajt insaqsi n-nurses imma dawn qalu li tlaq tipa minn nofs. Bqajt hemmhekk il-kurżità ta' dak li jkun kif jista' jweġġa' faċilment, kif jista' jfiq faċilment, xtaqt nagħmel kors tal-first aid jew eċetera. Fil-fatt l-ewwel kors tal-first aid li għamilt naħseb kont li żewwieħed kelli xi 7-8 snin. Fuq dal-każ għax dejjem xtaqt li ngħin il-ħadd ieħor għax tant ħassni nutli dak il-ħin, dak il-mument li kien hemm nies li weġġaw u ma stajt nagħmel xejn. U minn hemmhekk bdejt iktar interessa ruħi fuq biology, fuq chemicals, kif jaħdem il-ġisem, kif tista' tagħmel biex tippreveni ċertu affarijiet fi kontatni teta żgħira. Jiġifieri inti minn dejjem kellek din ix-xewqa li tkun utli. Minn dejjem dik kif ikoll kont żgħir, kont daqsxejn qareb u missieri kien jaħdem security guard il-Manuel Island. Sewa. U jaħna mill-Gżira, allura ommi kienet tgħidli mur ħdej missierek. U missieri jgħidli mur Manuel Island tiġi, u hemmhekk kien ikun hemm xi annimali mejtin. Klib ta' tesġiden. U għalija kien interessanti il-ktib tal-anatomija nipprova nara dal-annimali x'tip ta' organi għandhom fihom. Ġifiri kont qed tagħmel l-autopsi fuq l-annimali meta kont tfal. Ma seħilhom autopsi għax ma konx naf x'qed nagħmel miva. Ma kont qed tagħmel dissection fuqhom biex tara dissection fuqhom l-anatomija nara l-organi differenti, nifxabba nifhem kif qed jaħdmu, encyclopedia fuq encyclopedia dejjem. Ma dejjem kellek din il-kilba xjentifika. Mela, skoprejt li Malta kellna l-Legionella li hija Legionnaire's disease essenzjalment. Malta mbagħad x'tagħmel dik l-informazzjoni l-darba nsiru nafu li din teżisti fostna x'isir. Ara, sar awareness minnaħa ta' hotels, minnaħa ta' restaurants daħlet bħala liġi li jagħmlu testjar tal-ilma regolarment biex innaqsu l-incidenza tagħha. Fil-fatt issa bħala public works, bħala public health, għandhom inspectors għatta posta hemm liġi anke Ewropea biex jiċċekkjaw jagħmlu chlorination tal-ilma jew disinfection b'mod differenti
Anki filtrations differenti biex naqsu r-riskju tagħha. Sewa, u mela, din il-ġanella, kif torbot ma l-arfin tiegħek ta' DNA, jew mhux eżattament it-tnejn iż-żewġin, hemm xi parti li minni qed nifhem. Il-mikrobu jrid jikber. U bħala mikrobu għandek species u subspecies differenti. X'inhuma Sewa. subspecies? Huma DNA differenti. Kif gradwajt l-ewwel darba fil-BSc, hemmhekk rid nara xi xogħlijiet u f'dak iż-żmien bħala xogħlijiet kienu joffru inti bħala student ħaddim mal-gvern. U hemmhekk jiena spiċċajt l-ammiri. L-ewwel bħala scientific officer l-ammiri u hemmhekk għamil diversi proġetti. Fosthom bdejn hemmhekk l-AI Artificial Insemination tal-fnik. Proġett ieħor li kien ġobni kien tal-baqra Maltija li ninkiġi bħala estinta ġifier provajna nżommuha. U mbagħad kien hemm proġett ieħor li ma tantx kienet jagħtu kasu kien tal-Moza Maltija. Sewa. Fil-fatt il-masters tiegħi kien fuq il-Moza Maltija, għad tindur Malta u għawdex insibu l-Mos Maltin, dak iż-żmien Mos Maltin. Kien hawn forsi xi 30 waħda individwali. Xtrajthom, xogħod minnhom kelli xi anke minn buti biex nitfaħħom ammiri. Jaw tfajthom il-parlament, dawk għal dawk. Le, badhom. Hemmhekk feud tfajna għis. Xtrajthom hemmhekk, kabbarnihom ġenetik u issa nieħu gost da żmien isilu datni l 30 sen ilu. Da żmien jekk tara Sant Anton eżempju fin-naħħadi għandek Mos Maltin li viv dan ma qridnihomx. U ġviri inti salvajt essenzjalment, kont parti mill-impen biex jiġu salvagwardjati. Salvati u nieħu gost issa jintużaw anki rajt xi kumpaniji użaw mal-ġbejniet u parti mill-istudju dan l-Estate of 98 kien mill-istudjajt id-DNA ta' din il-Moza Maltija u provajna naraw anki l-ġenetika tagħha minn fejn ġiet magriġ minn hemmhekk ġi l-interess tal-Moza prinċipali u d-DNA tagħha. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Ma qed isemmaw ħafna din il-kelma DNA. Però mhux ma tajni spjega ta' DNA x'inhi. Tista' ittina l-aqwa spjega, l-aqwa definizzjoni li tista' jekk tista' żomm f'moħħok li ma titlifniex wisq. U t-semplifika kemm jista' jkun biex dak li jkun jista'. Ma tantx inħobb nitlefnis, mhux problema. DNA hija katina ta' informazzjoni sewa li fija toħloq kull tip ta' genes differenti, kull tip ta' proteina li għandek. Ġifieri bażikament għandek ktib imma taħt forma ta' katina differenti. Dal-famuż double helix. Double helix, deoxyribonucleic acid, il-kelma propja. Double helix jifisek għandek katina li katina kull biċċa minna għandek informazzjoni differenti. Issa dik id-DNA biex tara ħafna stampi tagħha. Fejn tkun, fejn teżisti? Mela DNA tkun ġon nucleus. Issa fuq l-iskrin tal-stampa ta' DNA biex nisifmu. Tkun ġon nucleus, ħafna minnhom hemm ikoll. Fin-nucleus, jiġifieri inti meta jkollok mela milli niftakar mill-bioloġija, speċi għandek iċ-ċellola u l-nucleus speċi għandek konna ngħidulu isu l-moħħ, speċi ta' mod. Mela, ħammorru pass ieħor, għandek ġiex tip ta' ċelluli, prokaryotic, eukaryotic cells, mhux se nagħti lectures għaw għax inraqgħet kulħadd. Imma meta għandek l-antiki, il-prokaryotic cells, il-nucleus ikun għaddej jiġri fin-nofs bla m'għandek nucleus. Aħna qed nitkellmu hawnhekk fuq eukaryotic cells iktar organizzati fejn il-nucleus huwa ġewwa il-nucleus. Prekaryotic cells? Prekaryotic cells u eukaryotic cells. Prekaryotic cells huma dak il-cellular organisms huma dak iċ-ċelluli li għandhom funzjonijiet differenti, għandek tip ta' chemicals differenti. U jkun hemm naqras bilanċ fihom qed nifhem se jkun kaos daw il-prekaryotic. Għalkemm huma tipu mhux organizzati differenti xort għandhom funzjonijiet differenti, m'hemm l-ebda kaos. Fin-natura m'hemmx kaos, il-bniedem joħroġ il-kaos. M'hemmx kaos fin-natura assolutament? Fin-natura m'hemmx kaos, il-bniedem joħloqha chemicals b'interventi differenti. Pero per eżempju, meta virus jattakkajna fid-dem, s-saħħa tal-argument, ma jinħoloqx kaos il-ġisem ma il-sistema immunitarja. Il-sistema immunitarja f'dak il-ħin ma tiġix f'punt ta' kriżi li ma tafx kif ħassolvija dil-ħaġa. U għana kaotiku dak il-punt le? Mux kaotiku, aħna maħnix l-importanti tal-univers. Aħna din hawnhekk biex nikbru, biex namlu xi ħaġa wara ħammutu, il-chemicals tagħna. Żgur li ħanibqgħu mutu? Jalla,
ma ngħixux għal dejjem, ma xiex għandna ngħixu għal dejjem. Mundu ma mhux daqshekk importanti aħna li għandna ngħixu għal dejjem. Aħna bħal kreaturi oħra ġejna nisselfu ftit mill-chemicals li hawn u nerġa' nirritornaw lura l-art minn fejn ġejna. Però jekk l-annimali kollha, l-bioloġija kollha għandha din ix-xewqa tas-survival u aħna għandna l-intelligenza biex insolvu problema wara problema wara problema li qed ittawlilna ħajjitna fil-verità, ma jafx li f'ċertu punt ħalaslu fejn is-survival tagħna jkun kważi assolut fejn jirnexxielna nimmitigaw kull ħaġa li n-natura titfa' kontra tagħna. Le, għax bħalma semmejt inti dak il-kaos li semmejtlu kaos tal-viruses għandhom l-intelligenza tagħhom biex jirreplikaw u aħna qatt ma ħanaslu f'dak il-livell. Qatt ma ħajjirnexxielna baqqas bil-computing power li nistgħu noħolqu taħseb inti naslu f'punt fej anka nanticipaw isma' din il-bakterja ħatamel bħalissa qed f'din il-mutation, tista' tagħmel dawn il-mutations kollha u aħna nistgħu nimmitigaw billi nagħmlu daw il-vaċċini kollha. Taħseb ma nistgħux imbassru. L-bakterja ma tinkwetanix iktar ir-riżorsi li għandna fid-dinja u fl-univers u l-chemicals differenti li qed nużaw u nabbużaw iktar tinkwetani li dawn ir-riżorsi qed jonqsu mill-bakterja. Sewa. Ġifieri kollox ma kollox holistikament iktar dik li tinkwetani li aħna missi naslu barra minn hekk il-ġisem tagħna. Inti l-iktar ħaġa li tinkwitak dwar is-sopravivenza tal-bniedem u s-saħħa tagħna mhijiex il-bakterja jew xi epidemija oħra, imma huma l-affarijiet li aħna stess qed nitfgħu fl-ambjent. Aħna l-affarijiet li nitfgħu fl-ambjent u aħna qed nimirdu bihom. Aħna l-kawża tad-deġenerazzjoni tagħna stess qed Eżattament, aħna ħabba anki ħabba l-industrialization, ħabba l-heavy metals, jintużaw ħafna pesticidi, ħabba l-ambjent tagħna, ħafna kif nużaw il-heavy fuels. Dawn kollha aħna jaffettwaw il-ġisem tagħna u ċertu mart, eżempju, naraw il-cancer, neurological disorders, qed jiżdiedu brata ħafna ikbar minn qabel. Dawn kollha sinjal tal-progress. Min-naħa l-oħra, min-naħa ta' xjenza, naħa ta' mediċina, hemm ukoll mediċini ġodda, hemm ukoll tip ta' terapiji differenti li hemm jiżdiedu wkoll. Ġifieri dawn qed jaħdmu hand in hand imma qatt. U hemm nies bħalek li qed jafżawna. Dak huwa dmir tagħna naħseb bħala xjentisti biex ngħinu l dak li jkun u nużaw kemm jista' jkun ir-riżorsi tajbin kemm għalina kemm għall-ambjent ta' madwarna. Imma fis-sens u dak huwa l-speċjal ġmiel tal-bniedem jinteressani daqshekk. Għax bniedem bħala soċjetà, bħala speċi, aħna idiosinkratiċi ħafna, inta dek nisbħalek li tidher verament ikkonċernat fuq per eżempju l-perikli ta' daw il-heavy metals, il-pollutants, il-chemical li nitfaw fl-ikel tagħna. Fl-istess ħin għandek min jiġi għal-abibu l-aqwa li qed jagħmel kemm jista' jkun flus, għandek il-politiċi li qegħdin fin-nofs eżatt ma jafux mal-imnaħa se jżommu għax irdu jaraw li l-ekonomija tibqa' ddur, fl-istess ħin ma jridux joqtlu il-popolazzjoni, fl-istess ħin għandna bżonn li nissalvagwardjaw is-supply chain biex fl-aħħar mill-aħħar biex il-bniedem ikun id-distillazzjoni ta' din il-konverzazzjoni kollha ta' dawn in-nies kollha li għandhom dawn l-interessi daqshekk varjati. Ara, la semmejt politikant, il-politikant m'għandux ħajja faċli, hija raġuni waħda. Li jrid iqis deċiżjonijiet li huma bsin minn punti differenti, ġifieri jara x-xjenza x'qed jgħid, l-ekonomija x'qed jgħid, il-bżonn tal-pajjiż x'inhuwa, in-nies li jkunu kuntenti. Sewa. Min-naħa l-oħra għandu interess personali li dak li jkun jekk hu partit jerġa' jitlalla ma joqros ċerti nies, ara jrid joħroq dak il-bilanċ. Sewa. U kif dejjem ngħidu anke fil-ġisem tagħna li nsejħu homeostasis, il-bilanċ huwa importanti f'kollox. Li tkun iffissat ħafna f'ċertu affarijiet jew iffissat xi ħaġa oħra ħażin. Li żżomm bilanċ naħseb l-aħjar mod kif tista' tikkuntenta kemm jista' jkun nies. Qatt ma ħadd ikkuntenta kulħadd. Imma kemm jista' jkun iżżomm, kemm jista' jkun u dan hija wkoll proċess nisejħulu fin-natura li huwa eco-sustainable jew eco-economics jew green economics. Fejn inti jekk qed tuża ċertu riżorsi, tużomm b'tali mod li inti qed terġa' tiġġenera biex tużomm. Imma biex tiġġenera qed hawn ħafna abbużi, hawnhekk forsi ħansemmi xi każijiet. Eżempju, inti billi għandek hemm trid tagħmel recycling ta' xi affarijiet, eżempju organiċi, eċetera, huwa tajjeb. Sewa. Imma li tifrustra n-nies kollha li toħroġhom darba f'ġimgħa biss. Hemmhekk qed toħroq naħseb sforza dwejja għal xejn għan-nies. Imma ġa xi ħadd anzjan ta' 90 sena taf inti għaxxalla rinġallhom bil-kemm jiflaħ jimxi biex joħroġ barra. Ta' birrid darba f'ġimgħa bil-forsi rid bħal ma niżax kemm, bil-forsi rid joħroġ il-borza għal xiex biex ma nagħmlux trakk imqassam b'affarijiet differenti. Fi tajjeb ikun hemm policy ta' affarijiet imma tajjeb tkun ċertu għaqal il-policy li dak li jkun ma jkunx ta' skumdità.
Jekk għandek numru ta' barranin, taf inti u se jispiċċa di bil-polisempju tal-organic. Kieku jien anzjanu, hawnhekk ma rridx nagħti idejat, imma żgur ċert inkellu, li jiena x'għandi nġemma taf int għandi ħuta aħna li qed tintenġibha. Ħani flaxxa ġo toilet. Se jiġri long term. Li da solid waste ħajoħloq problema kbira fis-sistema ta' dranaġġ nissellaħqu magħha. Għalfej taħseb li m'għandniex sistema aħjar, però ta' ġbir ta' skart, per eżempju. Jien naħseb interess ekonomiku, finanzjarju, forsi biex ma noqorsux ċertu nies li qegħdin komdu minnaħa ta' kuntratti ta' ma mhux qiegħed f'dil-linja u anki jien sfortunatament ta' fint għalkemm studjajt eċetera qatt ma tifgħuni f'ċertu boards jew ħaġa simili. Għaw Malta biex tilħaq f'ċertu boards eċetera tikollok kuntatti ma' politiċi, titallab, titmur tħabbat il-bibin għal-voti mbagħad tilħaq chairman l-emmolaw tagħhom. Li inti għandek ħafna interess fiha din il-logħba. Li din hija sistema li l-politika ma tantx interessani. Però anke minn kliem stess il-politika tista' tagħmel ħafna ġid. Tista' tagħmel ħafna importanti il-politika għandek l-interess ta' kulħadd. Allura fejn ma tinteressakx. Fis-sens inti bniedem li ltqajt miegħek il-bieraħ u għandek ħafna ħsibijiet mhux biss fuq il-linja li studjajt inti ma li joġobni li vera ħadd gost nisma' minn għandek għalkemm kellna anke disgwit il-bieraħ fejn ma qbilniex. Però inti jirnexxilek tal-laċċa il-mestier tiegħek u l-esperjenzi tiegħek tad-dinja ma' problemi oħra fis-soċjetà Maltija. Skont l-opinjoni tiegħi dejjem mhux bil-fors li jinta. Mhux hekk imma l-opinjoni tiegħek hija bla dubju valida u maħsuba ġifieri u tipprovoka l-ħsieb f'min vera tipprova jifhem dak li tipprova tgħid. Però lil minn dak kollu huwa kważi ta' diżappunta lija li nisma' li xaħat bħalek ma jkunx interessat fil-politika la darba fik nara ċertu għodot li naħseb kun utli ħafna. Għara, l-politika kif narin hija l-iktar partiġenata. Iktar biex tilħaq naħseb ministri, eċetera, li tikollok kuntatti ma' każini tal-banda, ma' każini politiċi, li tikollok iktar xtaqsam ma' nies li tkun popolari b'dal mod. Tista' tkun futboler, fil-fatt naraw ħafna nies li huma fil-medja li joħorġu l-politika xi nies jafu bihom. Sewa. Fil-fatt jekk naħorġu jiena u inti tibqa' ċert li ntħaġġib iktar voti xi nies jafu iktar lilek milli. Imma n-nies jarawk fuq importanza mhux fuq dan huwa fatt ma kull. Sintendi għax hija kwistjoni ta' popolarità, ma' demokrazija jekk taħdem. Ċipru, wieħed ta' fitni hu għosna raġin nar dak ta' TikTok. Dan ma jaf xejn fil-politika, qatt ma studja xejn, kull ma jagħmel jitnejk bin-nies, ħareġ għall-politika bħala ċajta u ġab l-iktar voti u huwa membru parlamentari. U ħadd gost li huwa onest li stqarra din. U għala l-inqas jekk nifhem xi ħaġa fuq social media kif tinfluenza nara li l-medja u ċertu ġurnalizmu eċetera jkun ċertu serjetà. U x'għandna nagħmlu ma' b'dak il-fatt? Nieħdu l-eżempju tal-Italja żmien ilu. Kien hemm politikanta li kienet pornstar Ċiċċolina. Fiex tifhem fil-politika, fiex tifhem fil-moralità, fix-xjenza, eċetera, ma ġej kontrija ma qasnafa. Ma telat. Ġifieri n-nies meta għandu sistema politika inti iktar minti popolari, iktar minti ta' forsi. Imma għandek idea għal sistema oħra fis-sens għax di, pereżempju jien darba meta kont żgħir xi 10 snin ilu, din il-problema kienet biex ta' xi ħaġa li kienet tipperturbani. Kont qed nara l-kwalità tal-politiku li dejjem qed jiddeġenera, kienet jikber l-Instagram u qed nara illa biex dini qed issir ħafna iktar logħba ta' kemm inti kapaċi tinnaviga il-medja minn affarijiet oħrajn. Li anka ġifieri qabel pereżempju naħseb il-politiċi kellhom anke aktar il-fakultà pereżempju għall-inqas li jkunu oraturi tajbin ħafna. Illum il-ġurnata kienet iktar speċa jista' jkollok jinnaf selfies tajbin, li tqassam l-stories mal-ġurnata tajjeb speċa kważi qas inti ma tkun tajjeb, li tkollok tim li kapaċi jagħmel ilek. Issa, all that said, għajr il-proċess demokratiku li jitlob li jkun hemm il-popolarità biex aħna nażlu min jirrappreżentana hemm id-demokrazija jew in-naħa l-oħra għandek it-tiranija. Biex nimmitigaw din il-problema li qed ngħidu li speċjal kwalità qed tonqos għax biex il-popolarità mhux dejjem qed tikseb ir-riżultati li nixtiequ f'termini ta' kwalità. Kif nistgħu nimmitigaw din il-problema? Jien mhux fuq xjenza politika, fuq xjenza. U l-eżempju li nużaw fuq xjenza. Sintendi. Fix-xjenza biex għandek organu jaħdem ma' xulxin irid ikollok funzjoni waħda li għandu għall-moħħ
li qed jieħu deċiżjonijiet u l-oħrajn jobdu b'ċertu disciplina bla ebda diskwit. Kieku ċella li tgħidlek jien ma rridx nagħmel hekk irid nagħmel hekk u ċella jagħmlu kollox joħorġu dak il-kaos. Sawa. L-istess ħaġa naħseb fil-politika. Fil-politika jrid ikun hemm leader tajjeb li jkollu ċertu idejat li jkollu ċertu prinċipji eżetti ma għandek ċertu focus. Fil-ġisem l-istess għandek ċertu focus. Jekk inti tikol ta' fint u għandek l-ikel serġu l-istonku għed tassimilaħ biex jiġu politika. Fil-politika l-istess ħaġa, jrid ikollok bilanċ. Issa tgħid komunizmu ta' finti ma nafx x'inhu l-aħjar. Li qed nara huwa li d-dinja kollha sejra iktar l-isfel, politikanti s-soltu tgħid Prim Ministru Ingliż kont tgħid wow, ta' żmien itqubih. Mhux da jew forsi ta' qabel jew ta' qabel, qed nagħti eżempju. Politiku ta' finti Amerikani. Qabel konna ngħidu il-Prim Ministri Italjani, kultant żmien kull 3 xhur 4 elezzjoni jerġgħu jinbidlu m'għandek sistema. Xeċiġ bliju erġajna iktar għandna membri ta' politiċi. Eżempju Malta ma nafx kemm membri parlamentari ma fliju għandek mijiet oħra taħarsu mit-taxxi tagħna. Hemm bżonn dawn il-leaders ta' leaders bis-segretarji tagħhom, bis-segretarji tagħhom kollha bil-karozzi tagħhom imħarsin mit-taxxi tagħna. U aħna rridu għadu attenti kif ħanoħorġu z-zibel inkella ħarġu multati. Taħseb il-bilanċ u hemmhekk fejn tinkwetani u meta nitkellem ma' nies normali nara nies maħruqin, mhux kuntenti. U mbagħad ngħidu eżempju imma di linja u l-opinjoni tiegħi ngħidu ġibna l-barranin bil-fors biex jagħmlu ċertu xogħol. Qatt ma kienet hekk, kif spiċċajna b'da tip ta' affarijiet. Nara anzjani ġew l-isptar, fin. Dak li jkun għandu dimensja ma jistax jitkellem, eżempju fi żmien il-Covid. Da għandu update ministra. Ħajjejt il-dal-barrani tieni ministra li ħares leħi ċassa leħi li ministra ġieli. Dal-anzjan ilu tant jaħdem għandu 90 sena ma maħniex aħna pajjiż kapaċi nikkuntentawh. U da qabel immudda l-ftit ħin li fadallu ntuħ il-ministra li jrid. Jew nispjegawlu. U dan naħseb qed nonqsu mill-ġenerazzjonijiet l-oħrajn mill-anzjani tagħna anke bħala rispett għax l-ekonomija sejra l-qudiem. Kulħadd jirreġistra profitti u kulħadd għandna ratings differenti. Imma nies li vera kienu hemmhekk biex jaħdmu għalina. Fuq li nirreġistra profitti dik hemm mistoqsija wkoll kbira fuq. Tiftakar darba kien hemm dak il-press conference special li kien għamel Clyde mat-Times fuq il-mikrofon nismawk. Żbaljat 35%. Ma tistax tkun żbaljat, bro. Jekk kun żbaljat inti sej falla kollox il-proġett spiċċa. Mela, iċċekja waħda ma darba għamel din l-istqarrija mela ta' 35% li 35% tal-businesses Maltin jirreġistraw loss mhux profit. Jirreġistraw profit mhux loss. Qed tara mnal għandilkom. U din l-iżvilupp ekonomiku kien imdaqqas u affettwa l-ħafna nies kultant pozittivament, però jiena nħoss li sar b'mod immatur ħafna spiex, jiena nħoss li ġrejna ħafna, li beħejna ħafna mill-assi tagħna, li biex nagħmlu dan l-iżvilupp ekonomiku kollu kerraħna l-pajjiż. Hemm affarijiet li nistgħu forsi nreġġaw lura fis-sens li hawn ħafna ħmieġ pereżempju. Naħseb dik nistgħu noħolqu sistemi biex isir it-tindif. L-iktar ħaġa bażika li tinkwetani, u jien nagħlem università li 30 sena u nitkellem għall-istudenti u l-bżonnijiet tagħhom nitkellem barra nkellem it-tfal tiegħi stess. Waħda mill-iktar ħaġa li tinkwetani huwa d-dar. Kulħadd irid jibni familja, kulħadd ixxi dar. Dar żmien tixxi gabuba li għandek 300,000 400,000. Għadhom irdu jibnu dar, jibnu familja skużani. Għat għandhom hekk din il-kelba. Naħseb li jibdaw nix-xewqa li jkollok partner wieħed li tibqa' miegħu u tibni tfal u għandek ċerta sigurtà u tobni flimkien naħseb kulħadd jixtieqha. Sewa. Iġifieri xewqa hemmhekk għadha. Imma tant tiġi berdin eżempju ta' finti bħala titixxi dar 400,000. Għandek 20 sena 30 sena loan biex tħallasha. Mhux hekk. Tiġi berdin wis li aħjar tpoġġi ma' xi ħadd mur one night stand tagħmel weekend ġo hotel iktar komdu l-weekend ta' warpur ma' xi ħadd ieħor. Għajdu li għandek raġun fuq għadi, li speċa l-inċentiv kollu huwa li ikollok minn daw tip ta' relazzjonijiet informali. Tara xi konsekwenza anti fuq is-soċjetà li iktar nies qed jażlu li jaqbdu din it-tip ta' relazzjoni. Jekk soċjetà mhux ibbażata fuq ċertu fondazzjonijiet li huma kemm morali, kemm reliġjużi, kemm se joħolqu l-kaos, kulħadd ħajġi selfish.
Kulħadd ħajġi din li sejħu la chewing gum relationship din ħaġa vintajta jinġa moħħi. Ejja li dak li jkunu żajtek, bżaqtek, armejtek u ġibtu ħaġa ġdida x'iktar konvenjenti, iktar komda. Sewa. Jekk kulħadd qed juża kulħadd ieħor, ħadd m'għandu dan l-element ta' sagrifiċċju, fuq xiex ħadd imbena l-pajjiż. Kulħadd ħajġi jitmellaħ mill-partner, kulħadd ħajġi jitmellaħ mix-xogħol, kulħadd ħajġi jitmellaħ mill-pajjiż, kulħadd ħajġi jitmellaħ li jħallas it-taxxa. Għax imbagħad jekk ħadd iġi hekk jiena x'għandi nħallas it-taxxa. Jiena x'għandi mur ix-xogħol, jiena x'm'għandix niskarta, jiena x'm'għandi nħallas il-kontijiet tiegħi, jiena x'għandi mort ħotel ma naqbax nitlaq barra ma nħallsux, jiena x'għandi mort nikol barra u ħallastu. Jekk tibda sejra hekk, hemmhekk ħammorru digress ta' vera li kulħadd ħadd iġi fi-stat kriminali. Soċjetà hija hemmhekk fejn inti għandek ċertu regoli u inti qed tgħix harmonization ma' dak li jkun u dak li jkun qed tgħinu biex jgħinek lura jien iktar soċjetà toġobni. Bħala biologu, xjentist, tħoss ġifieri li l-familja hija l-aqwa formazzjoni naturali biex fuqha tissejjes is-soċjetà? Ħara bħala saħħa mentali meta jkollok familja soda u din hija ħaġa scientifica pruvata, bħal meta jkollok inqas affarijiet ta' crime u iktar ikollok familja soda u iktar ikollok mart mentali. U kif qed naraw, alright, kulħadd komdu, I deserve a better partner, kulħadd jiġri l-emmulaw, imma l-problemi fit-tfal, ADHD, dyslexic, violenza, kriminalità, drogi, alkohol, darba mid-studju fuq studenti tal-medicina, l-isptar, għaw l-università, fej ħafna minnhom issa dawn l-aħjar studenti li qed ngħidu medicina u kienu tal-pharmacy. Ħafna minnhom provaw xi tip ta' droga. Kważi kollha kellhom xi partner 2, 3, 4, alkohol huwa regolari. Kien hemm minnhom ikoll meta saqsejt percentaġġ kważi xi 5% jekk huma qatt ġie noħsib ta' suwiċidju. U minn dawna kien hemm percentaġġ għoli. Għalej meta nara, eżempju, anki minn xogħol ċertu forensiku, l-ammont ta' suwiċidi li jiġri. Għalla s-soċjetà kulħadd kuntent. Inti għadek involut fi xogħol forensiku preżentament? Iva, fuq ċertu każijiet kemm ta' drogi u kemm ċertu każijiet fuq ta' DNA, imma l-iktar fuq qed nipprova naqas ftit iktar fuq każijiet iktar bħala paternità. Hemm żieda fis-suwiċidji Malta? Suwiċidi iva. Suwiċidi qed jiżdiedu wara COVID iktar u iktar dak li jkun jisu ġiet mellaħ. Jaf li taf inti. Tilef l-iskop, ġvir meta ġiet mellaħ, ġvir tilef sens li jimpenja ruħu fħajtu, xini? Jien naħseb tant għamilna restrizzjonijiet ġili. Issa mhix qed immaqdar l-emmolaw, taf inti għax kulħadd jaqbes fuqek, tant għamilna ġili restrizzjonijiet li dak li jkun jgħidlek ħrix, xorta ma mitx. Għax se noqgħod id-dar ġewwa. Ħafna anzjani eżempju taf int waqgħu f'depression. Qegħdin id-dar ma jistax jitkellmu, ma jistax jirrobathom. Xi ħadd ta' 60, 70 sena, 80. Qiegħed id-dar waħdu, iżolat. X'qed jgħix jagħmel? Biex jiekol. Biex jitkellem mal-kerer li għandu. U dan il-cohort iktar li qed ibati mill-fenomenu ta' suwiċidju? Jien naħseb kollox ma kollox. L-anzjani qegħdin iżolati għalihom. Nies ta' finti forsi ta' pari 40, 50, 60s ġieli frustrati fix-xogħol, iktar iffokati fix-xogħol bħala karriera, bħala promotions, jew eċċetera simili jaraw ċertu inġustizzji li toqroshom. Għalla jkunu bejħaltejn, ġi nitmella jew ħanin, ta' fint ġiri di. Nis iktar żgħar saħ, ta' fint minn forsi 15 sa 30, moħħom jew fil-karriera, jew biex jieħdu gost. Minna ħal l-aħħar jaqtaw album dawna, dak kien xi studja nagħmel. Jibda jiena $500,000, 400,000, minn meta ħanġiba. Kif ħanġiba? Biex aħjar ngħix issa, ngawdi ħajti. Dan il-fenomenu hija kont qed naqra dwaru. Nsejt fej kont qed naqra ma biex hemm ħafna minn qed jagħmel din il-għażla qed x'noqgħod inġemmar għamel nixtri BMW għal inqas il-Gaudi issa l-għan li nġib dar mhuwiex biex ta' xi ħaġa li huwa daqshekk fattibbli, jidher kważi muntanja impossibbli. Aħjar noħroġ nidher sabiħ ikolli naqra status, ingawdi l-attenzjoni tan-nies. Naf li speċa jagħmlu daw short term trade-offs. Mhux short term, minn social media ngħidlek jaqgħu iktar ħafna iktar minn professur università. Ġifieri aktar dal-influencers. Però huma ftit tal-influencers, huma f'minoranza l-influencers li jaqgħu influencers li jaqgħu flejjes kbar, anke Maltin. Anke Maltin. Anke Maltin. Anke f'ċertu sites biex juru ritratti, eċetera, min jaqla ħafna iktar.
Darba kelli ħabiba tiegħi Minn jiena. professjonisti. Minn profess ħabiba tiegħi ta' minn barranija kienet għadha ħdej pool party ħadet xierba ritratti. Għattelek b'kurzita, tefatom fuq OnlyFans, għattela fil-għaxija tipo forsi kemm ħataqla minna. Iċċekkjat kellha kważi 15,000 f'ġurnata. Allora l-inċentif huwa dak. Għandi għandi 6 xhur naħdem għalihom tipo. Ovvijament dak jiġi oversaturated fis-sens kull suq jista' jiġi oversaturated. Imma jekk tara tfal da żmien, fi żmien meta tmur it-tfal konna saqsina ta' vint kien konna dal-guidance u jgħidulek x'tixtieq. Xjentist, tabib, kien hemm min qassis, kien hemm min pulizija, kien hemm min ta' finti hairdresser. Da żmien nofshom social influencer jgħidu. Ġvidi tip ta' kultura, din tip ta' jizimani, din tip ta' ċeta t-teffetwa kollox, kull tip ta' skop, kull tip ta' sakrifiċju, sek tajjeb, jew ħażin, jew forsi. Fis-sens li inti ma jew forsi jien imdejja, jew forsi negattiv, kollox jista' jkun. Imma l-affarijiet. Naħseb għandhom xi funzjoni l-influencers, nimmaġna fil-ħaj. Biex ibijaw. Ma nafx, ma nistax bħalissa ma nistax nidentifika Influencers huwa biex huma il-benefiċċju. jiddubaw affarijiet b'xejn. Sanguisugi tas soċjetà jiddubaw affarijiet b'xejn. Ikun importanti biex jintaqgħu ma' xi ħadd li ilu nannu tiegħu missieru jitbażru il-business jaqgħu il-flus biex jgħixu minn fuq daru biex għandhom ħajja komda. Però hemm influencers varji. Mela, skonċet ngħidu bħala kategorija ta' influencers. Per eżempju, kelli fuq il-podcast ta' kelli l-Tamara Web. Sa Tamara Web naħseb taqa' fil-kategorija tal-influencers, però l-affarijiet li titkellem dwarhom, fis-sens anke jinġi li sibtom utli, naf li n-nisa jisibuhom ħafna iktar utli minn speċa titkellem fuq it-trobbija ta' tfal, fuq kif tibbilanċa l-karriera tagħha xi designer u fotografa brava, eċetera. Speċa hemm utilità. Naħseb imbagħad iktar ma tinżel, naħseb iktar ma dak li jkun qed jiġi offrut ix-xaqleb lej unikament l-estetika li inti tara patata sabiħa, tara zejza sabiħa, naħseb f'dak il-punt hemmhekk dik id-deġenerazzjoni speċa issir inqas u inqas utli għas-soċjetà. Kollox sar xejn mhux xejn. Id-disciplina naqset kollox sar xejn mhux xejn, kollox huwa faċli. Imma din mhux kritika li ssir speċa kull ġenerazzjoni lill-oħra, jew forsi jista' jkun li hija kritika li hija ġusta u li vera minn ġenerazzjoni għall-oħra. Vera Jien niftakar fi żmien eżempju ta' fenti ġieli xi ħadd kien ikollu magazine Playboy. Wow, għaġib sħiħ, ħanaraw, eccetera. Ta' żmien naħseb li żgħażagħ qas jafu x'inhu. Tidħol ġol mobile u tniżżel li trid, bla trid u bla xejn, bla tħalla xejn. X'impatt taħseb li ikollu fuq il-moħħ taż-żgħażagħ? Li kollox easy, kollox xejn mhux xejn, kulħadd huwa kapriċċ li tridu ħadd tieħdu issa. Bħala fuq livell biokimiku. Biokimiku aħna bħala moħħ għandna ċerta chemicals differenti li għandek serotonin għandek dopamine fejn huma l-pleasure and pain tagħhom. Sewa. Jekk inti dina ħad toħloq sbilanċ bejniethom dak li jkun ħajoħloq iktar ġieli frustrazzjoni u iktar għal xejn, ġifieri dak li jkun ta' inti ħdimt ħad gost, mort id-dar fil-għaxija wara għatmal familja u kilt. Jekk daħħalna kultura ta' takeaway għandek ġoħissa, ċempilt il-xaħat, ġablek pizza wara l-bib, ġablek xaħat wara l-bib. Dik l-iskop taħħa, dik il-reward taħħa tinnaqasa. Ta' bħal ma kien hemm l-istudju ta' Pavlov. Pavlov x'kien għamel? Kellu kelb, kull meta jiekol idoqlu l-qampina. Spiċċa meta jdoqlu l-qampina biss dan kelb beda joħroġ il-bżiq jisu għandek il-ġuħ. U s-seċetana spiċċat tipo hekk, spiċċat li aħna kulħadd għandu jisikarrotta mdendla li hija l-power. U hemmhekk anke ġisem bioloġiku ħafna nies iktar tibgħatu b'depression, anxiety, kulħadd bl-anxiety. Bħala individwu, kif taħseb li għandna niġġildula din l-incentive structure li ħloqna li nfusna? Kif għandna ninteraġixxu mas-soċjetà biex is-soċjetà ma tagħmilx li trid bina li anzi aħna jirnexxilna norganizzaw ħajjitna b'mod li huwa ta' benefiċċju għalina. Jien hemm bid-disciplina u xejn mhux xejn. Ġifieri dak li jkun jekk trid xi ħaġa taħdem għaliha. Jekk kien xi ħaġa ġietek faċli, sinjal, mhux qed ngħidlek tkun fortunat fuq business ħaġa, hemmhekk inti ġietek dak li jkun faċli. Tipo jekk nagħtu każ dak li jkun beħlek għall-loġġ €1 ta' flis wa 1000.
Taf li ġej dan minn skop x'imkien ħażin. Mhm. Jekk int ħatieħdu da għandek kriminalità li inti tissapportja. Ġifieri dak li jkun għandu jkun iktar kuntent kif inhu. Jiena l-frażi tiegħi li nżomm moħħi dejjem hija kiss. Keep it stupid simple. U dik dejjem inżomma f'moħħi kull ħaġa li ħanagħmel. Għax għandi nikkumplika xi ħaġa nagħtika sejr holiday. Għax għandi noqgħod nikkumplika biex imur hemm l-aħjar hotels, eċċetera. Jekk nista' mmur ġo tinda x'imkien jew mur ġo hotel jew ġo flat. U Sewa, nista' nsajjar jien, u nista' noqgħod komdu, ma diktar ħina li hija komdu. sewa. L-iskop tagħha x'inhuwa mhux li tistrieħ. Għax għandi nħallas xi ħaġa jekk xejn nikol barra jiena nħallas 200 euro biex ħadd ritratt ta' platt imżejjen. Metri nista' nikol forsi 20 euros. Ħadd ikel iktar tajjeb iktar ġenwin u ma ħadlux ritratt. Fidak li jkun iktar iżomma sempliċi, di b'dawn xed jiġri. Jekk inti mort u ħadd jikol 200 euro, sinja li taħdem iktar, sinja li għandek il-klijenti ħadd iċċarġhom iktar. Sinja li b'xi mod jew ieħor jekk mhux se taħdem iktar ħadd tisraqhom minn x'imkien. Mentri inti jekk taf li b'20 euro ħadd toħroġ darba f'ġimgħa ħadd jikol inti kuntent, taf li qiegħda affordable, taf li qiegħda fil-limit tiegħek u mhux qed tqabbad pressure x'tik. Nagħti eżempju ieħor x'inhu stress għax din hija kelma kulħadd tistaqsiha. Sewa. U nuża l-eżempju li ħobb nużah fl-istudenti tal-università. Immaġina għandi dit-tazza tal-ilma u nirfaħħa. Mhix qed inħossha. Immaġina għandhom dit-tazza tal-ilma 3 sigħat f'idejja. Ġaħa nibda nħossa tqila. Immaġina din għandhom u ġimgħa. Ħadd kissi li idejja u dak huwa stress. Importanti fil-ħajja meta għandek xi ħaġa li tħossha tqila, serraħa, serraħ idejk u rġi' rfaħħa. U ċertu drabi, ċertu problemi, ċertu ħsibijiet, ċertu ambizzjonijiet tagħna li aħna naraw kbir fosthom anki jien xi kultant ambizzjuż, xi kultant iridu nikkalmaw ftit. Ma fija fissa l-ambizjoni miex l-lumeni kif narajin miex ħaġa ħażina. U qaqqas li ikollok ċertu ammont ta' stress f'ħajtek, nasab minar l-istress ma tistax tagħmel affarijiet li huma ma tistax titgħallem ċertu skills, pereżempju, inti ma sirx ma tallimx l-affarijiet li taf mingħajr ma ġarrabt ċertu ammont ta' stress żgur. Jien studjajt għax ħadd gost nagħmilha. Ma kien hemm momenti fej naf, ma kien hemmx momenti fej kienet verament diffiċli. Imma x'kelli time management ħażin, kelli time management bażwi li ċart priorità ċertu affarijiet u ħlejt ċertu ħin f'affarijiet oħra. Meta l-affarijiet bdejt inqassamlhom l-affarijiet kif huma, ibqa' ċert studjajt dejjem mort tajjeb u kuljum ħriġt. Ġifieri kelli l-bilanċi tiegħi bdejt inqassam. Meta bdejt nippanikja, hemmhekk bdejt nitlef ħafna iktar ħin u naħli ħafna ħin għax qed nippanikja biex qed indaħħal xejn ġo moħħi. Imma meta bdejt inkisser il-proċess anke kif qed nistudja, l-affarijiet kif qed nitallimhom. Eżempju f'moħħi bdejt indaħħal affarijiet ta' cartoons, jien meta bdejt nistudja eżempju biology, nibda nara l-affarijiet jisom cartoons jisu storja. Nagħmel film. Hemmhekk kif nara film ġo moħħi li ċ-ċellola sejrem sejrek tipo dika qatt ma ħaninsihom. Jekk qed nipprova nitallimhom bl-amment u nifrustra ruħi, eċċetera, ġi kulħadd irid isib mod differenti. Imma sa ma wasalt hemmhekk, perswas li kien hemm momenti fejn kienu websin, qed jiġu f'moħħi pereżempju l-atleti biex ta' Usain Bolt biex wasal jiġri dak it-tip ta' ġiri. Żgur li kellu Sagrifiċċju kien hemm. Sagrifiċċju bil-forsi rid ikun hemm. Bħala jiena, eżempju wkoll dyslexic, li ċertu meta kont żgħir ma stajx naċċetta jiena li l-nifsi ta' finti tistudja ħaġa mbagħad tikteb ħażin. Kelli naċċetta li dyslexic minn meta kelli t-tifel tiegħi li kellu l-istess problema fl-iskola li hu dyslexic kelli naċċetta jien stess biex jaċċettaw. Imma qatt ma rid naċċetta. Ġifieri int għext il-ħajja akademika tiegħek bħala dyslexic mingħajr ma taċċetta. Minna ma ċetta minna laqqas rrit n-ċekja. Id-dyslexia huwa li il-kliem ta' fuq il-karta ma tibdix taraħ fis-sekwenza li qiegħed. U anke ċertu spelling ċertu affarijiet biddilhom. Imma li dyslexic jekk taħodha b'mod ta' inti kollox viżwali, eżempju flok taqra, tagħmel stampa, jekk tara bħala forma, il-memorja dik tara avanzata minn hemmhekk. Għalhekk għażilt imbagħad il-biokimika ħadd ċertu pathways jiena nista' f'ġi sekondi nagħmilhom ħadd ieħor jista' jieħu 6 xhur biex jifhimha. Għax inti kont immaġina bħala stampa. Għax tagħmel bħala stampa, bħala ktieb, eżempju jekk ħadd niktib sieħ ta' proża biex naqrah jew letteratura, għalija ħajkun diffiċli sakemm jiena ma narax taħt forma ta' film ġo moħħi u din l-affett ngħidilhom anke l-istudenti biex ngħinhom iktar
Number 1 jaċċettaw li nfushom. Number 2 ma jħossuhomx dawn imkissrin. Number 3 jekk ikun hemm min taf inti anke kollegi jagħmluhom ċertu kritika ħarxa, dak li jkun ċertu kritika ġieli taċċetta, ġieli le, ġieli ma tagħtix kasa. Inti taf li għandek ambizzjoni tiegħek, għandek kapaċità tiegħek, għandek il-problema tiegħek, minnhom tifforma l-karattru tiegħek biex inti toħroġ il-kapaċitajiet dak li tixtieq. Bla ma taqta' qalbek. U stress huwa ħaġa li inti ħejtfak lura hija negattività, dan bħal kull ħaġa. Jekk inti ħataħseb mod negattiv, il-negattiv ħajġri. Naħa l-oħra ġiet toqgħod attent ma tkunx over ambizzjuż jew arroganti. Għax hemmhekk jekk tkun arroganti imbagħad għandek dik il-ħaġa li tista' tkun giddib qed tgħix fil-ħolma tiegħek li hija ta' ħolma. Minn gidba ħad tiġi oħra, ġieli ħataqgħod ċajt laqas biss tinduna u ħadd kompli għaddejja. Però hemm ħafna nies li huma ta' suċċess kbir li huma arroganti. Per eżempju, jidna fiġi f'moħħi Salvador Dalí, per eżempju, taf minnu Dalí da. Naf wieħed mill-iktar. Ġenju, imma kien ġifieri bizbla, ġifieri da, tfittex naqra mill-quirks ta' Salvador Dalí x'kienu, da kien atroċi, Picasso, atroċi. Ma jekk tara Salvador Dalí għalija kien tantu ġenju li issa ċertu diagrams li nużaw, ċertu pitturi li nużaw l-AI, kważi laqas ilaħqu ma' Salvatore Dalí għadna laqas wasanna dak il-mod. Jien hemm li meta jkollok moħħ ġenjali bħal Dalí, Mozart, Van Gogh, Elvis Presley, daw kollha jkollhom mbagħad compartment qed naqra issa kważi spiċċajt il-ktib ta' Steve Jobs. Ktib fenomenali kitbu Walter Isaacson, l-aqwa biografer tal-ġenerazzjoni tagħna. U daw kollha jkollhom quirk partikolari illi jisu moħħom ikollhom is-side effects li tant ikun potenti li jisu l-exhaust pipe tal-moħħ jibda flok joħroġ il-mikrofon, joħroġ dawn il-quirks. Per eżempju, Steve Jobs kien ma jinħasilx. Jagħmel perjodu twil ta' ħajtu ma jinħasilx. Kien jemmen li għax jikol vegan ma jintinx. Kamra nies kulħadd jgħidlu isma' Steve, qed tinten. Kienu fiżikament jaqbduh u jitfgħu il-barra mill-uffiċċju. U jibqa' jmerjhom li hu ma jintinx għax hu jikol vegan. Fl-istess ħin kienet joħloq Apple, kienet jintegra l-hardware u s-software b'mod li qatt ma konna nimmaġinaw. Imma dak kien pereżempju jmuru jaħsel saħħ fil-Loki pereżempju. Inti tidħol fil-Loki issib Steve Jobs jiflaxxi hemm u jaħsel saħħ. Ġifieri dawn l-imħuħ il-kbar ikollhom minn dawn il-quirks insomma xi daqsxejn imnejkin. Qabel ma nkomplu għall-parti li jmiss, kellek tgħidli fuq x'qal Clyde. Fuq x'qal Clyde u x'qal Salvador Dalí. Mela ħanieħdu din l-interruzzjoni ħafifa ngħaddu r-reġija lill-gruppetta. Għadilna gruppetta. Kellek raġun. Inkompli nżid xi ħaġa. Le, nistgħu nifqu hemm. Mela, narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Għajdilna. Well, we were close 40% of companies declaring a profit in 2019. Issa hawnhekk li għadna ma qrajtx. Fil-mikrofon, Rubetta. Kif ġiet ikkalkulata, ġifieri we're just taking it at face value, so I don't know if he looked at dawk li submitjaw accounts jew le għax għandek porzjoni kbira li mhumiex ħajkunu fil-ħin. Imma xorta at face value 40% only declaring a profit. If you had to not interpret it, tajt sejr inħazin immens. Sewa. U tittarek qabel jew wara COVID. Jekk interessanti tqabbel l-istess statistika. 2019, ġifieri fis-sena tal-COVID, però kif qed tajt int dawk huma nies li daħlu l-accounts. Ġifieri dak huwa il-catchment ta' nies li biex nafu x'qed jagħmlu. Kien hemm nasumi biżibilju ta' kumpaniji li l-kontijiet ma jdaħlhomx. Huwa ħafna iktar diffiċli li tkun taf. Jista' jkun hekk nimmaġina li jiġri. Ta' naqa kiesaħ. Mela, għandek xi quirk partikolari ta' Salvador Dalí? Ma żilx waħdax, thankfully he's full of them. Il-mikrofon, bro, il-mikrofon. Preferabli, tista' jimporta? Mela, ħaniprofa nażar waħda tajba li nista' ngħid. Dalí believed that he was the reincarnation of his older brother, also named Salvador, who died just 9 months before the artist's birth.
Għatijatu naqra minn fejġa bu għamma ħajkollu nċekja u koll just in case. But that So, was a cool- Pero għalmin jiex jkun jaf, quick Google search ikteb Salvador Dali u l-affarijiet kwerk li għamel Invisibilju. U l-pitturi sbieħ ġenjali, immaġinari, inkredibbli. Jien reċentament kelli esperjenza surreali ħafna, mort Amsterdam, u tħalt fil-fabrik dal-Lumiere jisema, li hija fabrika, li hija, sorry, mużew fejn il-pitturi ta' Dali, ibidluhom ta' l-artisti ma jensertaj ta' Dali. Kienu proġettati tridimensjonalment fil-kamra. Inkredibbli, inkredibbli. Wieħed mill-iktar. Kissirlek moħħok, kemm hu tajjeb. Għax għamluhom animati, u mbagħad terġa' minn għalija l-album tal-Pink Floyd kien għal 50 sena, Dark Side of the Moon, jidirli, u allura kellek il-soundtrack li kienet Pink Floyd full-on isek qiegħed ġo stadium, ġo kamra pittost mhux kbira ħafna, ma għolja ħafna, daw il-projections kollha u inti tħossok li tħalt f'moħħ Salvador Dali. Hija kienet xi ħaġa waħda mill-aktar esperjenzi artistiċi intensi li parteċipajt fihom f'ħajti. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Isma' ħanħu naqra il-konverzazzjoni l-ura biex inkomplu nitalmu naqra fuq id-DNA. Tajjeb. Meta wieħed jgħid il-human genome, nismaħħa tingħad ħafna speċa mapping the human genome. Il-human genome x'jiġi? Ara, DNA, human genome huwa DNA kif huwa organizzat. DNA huwa għandek 3 biljun base pair. Kif edna għandek katina, għandek minnaħa tal-left, għandek taħħa tal-right fuq xulxin. Kull waħda bridge bejnietom tissieħ base pair. Dak għandek 3 biljuni minnhom. Minn dal-base pairs kollha joħorġu genes kollha li għandna. Qed nitkellmu ġast fil-bniedem, immaġina l-annimali kollha, l-pjanti kollha, l-viruses kollha, l-bakterja kollha, il-fungi kollha l-istess għandhom DNA differenti. Bħala organizmu aħna l-iktar li għandna minn dawn il-base pairs. Pjanti l-iktar li għandhom bħala pjanti siġar għandhom ħafna iktar bħala base pairs. Minna. Sewa. U il-base pairs biex niftehmu ma dawk il-linji ta' bejn. Il-linji bejnietom il-bridge ta' bejnietom. Fi għandek katina għandek sellun. Sewa. Għax hekk huwa ngħidu human genetic li huwa sellun ta' bejnietom. Sewa. Jiġri f'kull persuna hemm 3 billion base pairs. Kull person għandek 3 billion base pairs sakemm ma jkollok xi genetic aberration, sakemm ma jkollok xi difett. Issa, dawn il-DNA bejnietom jinaqdu ma' chromosomes differenti ma' proteini differenti u jiffirmaw chromosomes. Chromosomes huma kif naraw fiċ-ċelluli, naraw dak jisom katini oħrajn huma ikbar. F'dak il-katini wkoll jista' jkollok difetti oħrajn. Bħala katini aħna għandna 46 minnhom. Li għandek nej minnhom autosomal tissejjaħ, waħda minnhom sex chromosome. Mara hija XX, raġel hija XY. Fin-natura stess teżisti ċertu aberrations fi għandek XXY, XYY. Fejn inti jkollok differenza bejn raġel, bejn mara, bejnietom. Fin-natura stess teżisti. Daw l-aberrations jizistu anka fil-bniedem. Dawn jizistu fil-bniedem, fuq il-bniedem qed nitkellem, daw l-aberrations jizistu fuq il-bniedem. U f'dak il-każ xi seħħ biex kif irridu naħsbu dwarha. Inspjegat li XX huwa female, XY huwa male. Bekk kollok XXY. Dik il-każ biex intom bħala biologi, bħala xjentisti, kif tqisuha? Ara f'dak il-każ naraw eżattament x'inhuwa. U naraw ukoll il-genital organs kif huma. Ġifi kien hemm każijiet sfortunatament ta' babies jitwildu jkollhom ġissessijiet differenti. Hemmhekk naraw li mhum iktar genetically strong. Kemm tiġri frekwentament dil-ħaġa? Jien f'ħajti forsi rejt 8. Mhux numru żgħir. Mhux kbir, m'għandix daqshekk forsi esperjenza, kien ma rejt 8. U dawk it-trabi. Ċekkja kemm frekwenti gruppetta. Le, mhux hemm chromosome aberrations, jew sexual chromosome aberrations.
Grazzi tal-li tissegwu din it-taħdida bejni u l-professur. Għabel ma nkompli nixtieq infakkar illi għaw numru ta' aziende li jgħinuna dawn huma il-Browns, il-Vinja Capricci, grazzi l-ESS, il-Maple, nirringrazzja l-Garmin, Apex Media, eCabs, Wellbees, Derek Meats kif ukoll, guys, ġejja xitwa, xem mizbaħ mill-li tintefa u dim il-fireplace mal-namrati jew mal-namrata tiegħek jew kelba jew attus. U dim dak il-fireplace inti nissib naqra wens u naqra faraċ minn din il-ħajja diffiċli. Allura il-rekorjant il-kutriko li dawn għandhom 300 jew iktar minn 300 varjazzjoni ta' fireplace. Come on baby, light my fire. Patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna, ara ħankomplu issa jien u Professor Renald Blundell. Mela konna qed nagħmlu kont qed tispjegali il-human genome. Mela qed ngħidu inti għandek dawk iż-żewġ isostrends tal-ġemp. Mbagħad għandek 3 billion base pairs fl-organizmu li Fl-istrand, ekku? fl-istrend. Ta' f'kull ċellula? Ġesu, ġu dawk it-3 billion jeżistu f'kull nukleu. F'kull nukleo ta' kull ċellula. Jesus. Biex tara kemm aħna organizzati, kemm aħna komplessi kbir, u hemmhekk tista' tgħid hemm dek żgur potenza. Il-fatt li aħna u l-esseri kollha li inti tosserva huma daqstant organizzati. X'inhu t-twemmin tiegħek dwar dizinjatur divin? Jew din hija li kollha kombinazzjoni? Le, hemm żgur xi tip ta' power differenti li bil-fors ħoloqa, bil-fors organizza, eċetera. Imma jien it-twemmin tiegħi huwa ħaġa oħra wkoll li s-soċjetà bla reliġjon u bla politika tgħix iktar komda. Imma kif, mela, alright, dawk huma żewġ qed inħossni għalla lampuka niġri wara ma nafx wara sunnara. Mela, naħtfu l-Alla. Wrongly put. Mela, naqbdu dak il-parti ta' dialogu. X'inhu għalfejn inti daqshekk konvint li jeżisti it illi pinġiet dan kollu, li organizzat dan kollu? Ara, kif tara ċertu organization, kif tara ċertu kombinazzjoni ma sax isseħ. Issa jekk issejjaħlu Alla, jekk issejjaħlu Muhammad, jekk issejjaħlu Buddha, jekk issejjaħlu dik hija għalija rilevanti. Għalija huwa enerġija kbira li b'xi mod inħolqu l-affarijiet. Issa kulħadd għandu twemmin tiegħu miġri ma tiffettwax. Lilhen minn dik, ġifieri inti taħseb li wara l-ħolqien hemm intenzjoni? M'għandix idea. Bħala xjenzat jien nara. Ma kif kollok tipotizza, meta tpoġġi bil-qiegħda u tosserva dawn l-affarijiet u hemm daqstant armonija u hemm 3 billion base pairs li hija xi ħaġa li impossibbli tikkonċepija bħala bniedem, ġo kull nukleu ta' kull ċella ta' kull ċella li għandna ta' kull bit. Ta' kull ċella li għandna f'ġisimna. Għandna biljuni oħrajn. Li għandna biljuni minnhom. U dawn kollha jinteraġixxu jiffunzjonaw ma' xulxin u jżommuna ħajjin u jissiltu biex jżommu l-stasis. U jekk intaqbad subajk daħlu ġaħal hekk u toħorġu lura ftit mill-bżieq hemmhekk għandek kważi 5 biljuni oħra ċelluli oħrajn. Daqshekk faċilment. Kuljum aħna nixxedjaw miljuni ta' ċelluli fil-ġilda tagħna u mix-xahar. Meta taħseb fuq dawn l-affarijiet kollha u tikkonsidra inti li hija hemm disinjatur. Qatt ma provajt tikkonsidra ma jekk hemm it li ddiżinjat dan kollu, x'seta' kien il-motivazzjoni tagħha? Le, l-iktar li nibda naħseb kemm jien inutli kemm jien ma nafx xejn. Onestament, jien il-ħsieb tiegħi ngħid kemm jien inutli kemm jien ma nafx xejn, kemm fadal li ħafna iktar biex nipprova nitgħallem biex nistudja x'jekk naf xi ħaġa huwa persentaġġ żgħir u vera ma nafx xejn. Taħseb li dan id-diżinjatur huwa ftit krudili? Jien bħala xjenza fuq fatti nitkellem, mhux fuq x'naħseb. Ma il-fatt li bħala xjentist nara pereżempju s-sofferenza. Ġifieri l-implikazzjoni ta' kull tarbija li titwielet hija li dil-tarbija xi darba ħassofri u tmut. Il-fatt li teżisti dik id-dinamika. Jien hemm fil-bilanċ bħal m'hemm yin yang. Jekk m'hemmx tbatija ma tafx x'inhu gost. B'xi mod jew ieħor taf inti ma jistax ikollok kuluri bla m'għandek iswed bla m'għandek l-abjad. Ma jistax ikollok ritratt bla m'għandek image tiegħu. Ma jistax ikollok xi ħaġa frekwenza bla m'għandek il-matematika, ġifieri dawn bil-forsi jgħixu ma' xulxin.
Dik li tara l-bilanċ. Issa, billi tgħid li tbatija, tifel li għandek forsi ta' fin disabilità, jew li kull-jum nintaqa' magħhom. Ma jfissirx dawk il-familji u minn qas kuntenti minn xi ħadd, ġieli tara nies miljonarji m'għandhom xejn b'saħħithom u disprati. Ġifieri x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, minnu kuntent. Hija irrelevanti. Ġifieri m'hemmx formola għal kulħadd. Jien naħseb iktar ma' bniedem jaċċetta r-realtà kif inhi u iktar ma jżomma down to earth, kif ngħidu, iktar ħajkun kuntent. Ġiri, m'għandekx ipotezi ta' x'seta' jimmotiva one din id-dejta illi toħloq l-univers u kif inhu bl-istramberi u l-kurżitajiet kollha tiegħu u jiena nsibha speċa li kieku kont l-esseri li ħalaq l-univers u kelli għażla oħra illi biex ikun hemm il-ħajja ma jfissirx li affarijiet oħra jridu jmutu. Kondi preferi dak l-univers biex kien ikun fih inqas ansjetà, eċetera. U inti m'għandekx ipotezi fuq x'inhi l-intenzjoni. Jien iktar li naħseb qabel norqod ta' fin dejjem inħobb nirrifletti. Iktar nieħu gost nirrifletti jien personalment f'dik il-ġurnata x'għamilt biex ngħin il-ħadd ieħor x'jista' jagħmel taħjar. Milli Alla jew xi x'seta' jagħmel aħjar. Bil-qasbis nidħol hemm. Jien għandi responsability għandi ħajti tiegħi. Jekk ħajti tipprova nagħti n-noti l-Alla, isma' dik naqa' feedback, naf li għamilt l-univers u hekk, imma li kieku nista' ngħidlek ngħidlek din tal-Ostral Enerġija naqa' żejda. Okay. Slightly arrogant, John, slightly arrogant. Meta timted bil-lejl u tibda taħseb fuq il-ġurnata tiegħek, lim tib ta' evalwazzjoni tagħmel tal-ġurnata tiegħek? Xi stajt ngħid il-ħadd ieħor aħjar, xi stajt forsi żbaljajt ċertu affarijiet. Lim huma l-iktar żbalji li tagħmel b'mod rikorrenti? Naħtaf in-nies naħseb xi kultant. Taħtaf in-nies inti hija? Xi kultant iva meta nara l-messaġġ mhux qed jasel jew qed naħli l-ħin. Fi xi kultant, speċjalment ma' tfal li nisbalja, li nixtieqhom taf inti ċertu affarijiet minħabba. ċertu affarijiet nixtieqhom jagħmluhom aħjar, nafu li ħajjiżbaljaw ċertu affarijiet, nixtieqhom jagħmluhom b'mod iktar effiċjenti, minn naħa l-oħra nixtieqhom jagħmlu ċertu żbalji biex jitalmu minnhom. Dik waħda, tieni ħaġa taf inti ċertu meta jkolli ċertu konfidenza ma' ċertu ħbieb li ġili jparlaw taf inti da ċiċċet ngħidulu, ġej jparlaw f'ċertu affarijiet joqgħod biex jgħidu storja. Jgħidu storja eżempju dak li jkun idum l-ksija jirrakonta d-dettalji. Hemmhekk dak li jkun taqbiż li ngħidlu tipo. M'għandekx paċenzja l-istejjer, ma tħobbhomx l-istejjer. Ħella ta' ħin. Skont l-istorja x'inhi tkun tajba. Taf Tista' titgħallem affarijiet, tista' teslet Jekk tkun tajba ċeta għandi ħin iva, mekki li l-ġurnata sħiħa speedjat, nipprova nagħmel il-ħaġa, naf li l-għada għandi speedjat oħra. U xi ħadd qed jaqla li fwidu biex jgħid li taf int kif mar jagħmel id-dwiefer u mar jagħmel ix-xahar. U dam 3 sigħat u x'ġaralu u d-dwiefer ma ġiex sew hemmhekk nitlef l-interess ta' biżli. U forsi ma dak li jkun inkun daqsxejn pastas arroganti li ngħid l-isma' taħli l-xin, żbajt. Sewa. Tfidik forsi minn nuqqas wieħed tiegħi. Ma huwa nuqqas fis-sensa xorta isa qed tgħid li ma tantx għandi ħin għal dawn l-affarijiet. Nuqqas għax min jiena biex niġġudika għal dak li jkun taf inti kuntent dak. Ma forsi għandek tiġġudika l-ħin tiegħek kif tinvesti ukoll. Imma dak li jkun ġenwinament ferħan għax Marja minn xahar u damet 3 sigħat. Jien jien biex taf inti nfottilu l-gost dak li jkun għalija. Tixtieq li tkun naqra iktar empatiku u forsi naqra iktar akkoljenti għall-esperjenzi tan-nies li forsi anke ma jinteressawx. Jiġri dak huwa wieħed minn nuqqasijiet tiegħek. Iktar nixtieq forsi nirrexxa ċertu affarijiet li ċertu emozzjonijiet ċertu. Ma mbagħad ma tkunx awtentiku. Lejn nippreferi ta' l-isma di ma tinteressanix ta'. Jiena ftit hekk, ġifieri jiena nibdew nitkellmu, għandi ħafna interessi, ġifieri bħalma tinduna nispera li bnidem kurjus għall-aħħar. Però mbagħad jekk hemm xi ħaġa li ma tinteressanix, pereżempju qed niftakar waqt podcast darba minnhom kelli l-Peppi u għall-isma li ħanaqra lek poeżija, l-isma poeżija ma toġobniex ta' jien. Biex ta' jiena vera open u onest. Naħseb dik hija preġu llum fil-verità naħseb f'soċjetà li iktar ma jmur iktar in-nies ishom jirrextaw, ishom għandhom hemm ċertu aspettattivi li s-soċjetà tirrikjedi minnek u tilab dik il-logħba, dik il-party. Naħseb li tkun autentiku jiena hija xi ħaġa li tappellali żgur li. Dik u min jirrepeti, hawn min l-istess nies jgħidu l-istess storja, rikkontaw l-istess ħaġa tismagħha darba. Dak it-tip ta' bniedem ta' fint
niftakar l-affarijiet, b'sal-inqas dettall għaddi photographic memory. Għalija ja no use, dak li kun jirrepeti l-ħagġa, jien qed niftakar kollox eżatt, u jerġa' jirrepetija u jerġa' Bil-bidu, U laqas biss ftakar li qed jgħidha. Ma dak forsi l-karattru tiegħi daqsxejn antipatija fih ħatmu perfett. Le, sintendi ħatmu perfett. Pero nasab mhumiex xi dnubiet ta' barra minn hawn daw. Naqqasijiet. Naqqasijiet. Naqqasijiet li forsi ta' finti. Mela, emor l naqra lej DNA. Nasab illum ħajkonna l-opportunità li għal-naqas mill-affarijiet kollha li għamilta cloning, biotech, u għieċ, uħrajni, so nasib l-iktar li kollna ċans niflu l-lum tkun id-DNA u nishtiq naqbad ukoll però fuq id-dannu li jew it-tniġġis li qed nagħmlu lill-ambjent tagħna u kif dan qed jimpattana u x'nistgħu l-iktar importanti minn kollox kif nistgħu nimmitigaw din il-ħaġa. Mela, dwar id-DNA, mela, għandna ngħidu li għandek daw il-3 billion base pairs. Issa, kull base pair, x'tib ta' informazzjoni kollha fiha? Għara, kull base pair kull ma jkollok waħda minna ħata l-left, ħata right ikollok conjugated bejnietom, ġvi jkollok katini. Dik il-linja hija żewġ base U pairs. propja minnhom hemm jew ġiex linji jew 3 linji, ġivi dependi. Jekk għandek adenin ma tajmin għandek ġiex linji, guanidin ma cytosine għandek 3 linji. Imma ħalli ma nitilfux il-dak li jkun. Dak il-esku. Ġviri, biex nkun naf, meta nkun qed ħares, mod bal sempliċi ħafna, meta nkun qed ħares dik dak id-double helix. Kull darba li nara linja, dik hija żewġ base pairs jew hija. Kull ħaġa li hija ġiex base pairs hija base pair hija base pair. Ok, kull linja hija base pair, hekk għandi noħodha. Alright, issa, u f'kull base pair, x'tib ta' informazzjoni nista' nsib? Kull ħaġa li għandek f'ġismek, kulur ta' xar, kif inti, kif twilit, anki ċertu karattri, anki ċertu hormon, l-informazzjoni ġija minn hemmhekk. Finti ħuda bħala l-base pairs bħala DNA huwa l-ktib ta' riċetta biex inti sajjarti. X'in immaġina inti qed issajjar. Spaghetti carbonara. Sewa. Għandek ir-riċetta, għandek l-affarijiet bażi, eċetera. Kif ħatamilha, kif ħassajjara ir-riċetta, kemm għandek ħin, kemm ħażid, kemm eċetera. Kollox qiegħda miktuba ġo fik. Tajb, issa, dik ir-riċetta li titħaddem dwarha, dik qiegħda f'kull ċellola hija l-istess riċetta? F'kull ċellola hija l-istess riċetta. Biex bekk ikollok coordination bejn ċelloli. Jekk għandi ċellola fil-fwied u oħra fil-pulmun, il-riċetta ħatkun identika. Il-riċetta, il-ktib ħajkun l-istess, imma għandek funzjoni differenti. U barra għandna ċelloli differenti, għandek ċelloli huma speċjalizzati. U hemmhekk aħna ħobna teralżija wkoll mas-soċjetà. Tlaqna. Professjonijiet differenti. U hemmhekk għandi jaħdem b'mod regolari. Fi għandek nies differenti, kollha għandhom ċertu bżonn, u hemmhekk jien nar eżempju ta' finti teġix tgħidli ġieli tara nies jgħidu aħna high society, dak huwa low society. Għalija kulħadd equal. Jekk għandek xi ħadd tinaddax, jekk għandek farmer, jekk għandek professur, kulħadd għandu jkollu li ċertu ta' fint rispett. U ċertu dinjità. ċertu dinjità. U l-liġi tapplika għal kulħadd. Raġuni li rrid ikollok ċertu harmonization kollox huwa bżonn już. Fil-ġisem il-moħħ, mhux se jgħidlek jien il-moħħ jaħanik manda inti kull min tifkallu f'saqajja, inti kull min tidifer, inti m'għandek ċertu importanza. Għax ikollok rewwixxa Għax minn għandek inser rewwixxa tal-base pairs, mingħajr dak il-difer, int ħajabdek fungal infection li ħadd effettwa l-ġisem kollu u ħadd terġa' tmur lejn il-moħħ. Sewa. U hemmhekk soċjetà rridu naraw li inti kull ħaġa li għandek, kull branch li għandek, kull eċetera, ħat effettwa l-organizmu kif inhu. Waħda l-oħra. Waħda l-oħra. Li ovvjament. L-istess fis-soċjetà, jekk m'għandniex ħaddiem eżempju ta' finti li li qasmu li jekk li cleaners, eċetera, ħanġibu barranin, ħat effettwa s-soċjetà kollha, ħat effettwa r-reliġjon, ħat effettwa l-lingwa, ħat effettwa l-kultura tagħna, ħat effettwa kollox. U fil-ġisem tagħna dik li għandna aħna tipo naraw kif tru biljuni ta' snin żammejna l-istess identità tal-ġisem tagħna l-istess funzjonijiet. Jekk kien hemm sieq mit-sen ilu, mit-sena llum għadna nimxu. Jekk kellna jdejn l-iskop tagħna huwa l-inċaqalqu l-affarijiet li niklu. Jekk konna niklu minn ħalqna ħaniklu. Jekk konna naraw minn għajnejna ħaniklu. ċertu basic functions jekk ħanieħdu nies fil-pulmun, il-pulmun ba' hemmhekk. Sewa. Il-qalb ba' hemmhekk anke fl-annimali oħrajn. ċertu affarijiet li kienu fatti, ċertu dik, m'għandhomx jinbidlu. U l-istess ħaġa nemmen jien f'ċertu soċjetà, jekk kien hemm soċjetà li huwa funzjonabbli, kienet qed taħdem, għax għandna nbidluhom ġdid. Però kull sistema tiġi
updated, le, fis-sens li tul iż-żminijiet is-sistemi jinbidlu, ħtiġijiet jinbidlu. Jekk inti tiskopri pereżempju, diskoprejt naf l-antibiotics u konsegwenza tal-antibiotics jew il-vaċċin tal-Ebola pereżempju, in-nies qed jgħixu aktar. Mela issa għandek sitwazzjoni fejn extendate il-life expectancy li naħseb naqblu hija ħaġa tajba. Però il-fatt li inti kollok life expectancy jitwal, ġifieri għandek iktar anzjani fis-soċjetà. Issa għandek il-problema li daw l-anzjani fis-soċjetà li qed naqblu hija ħaġa pożittiva. B'xi mod imma trid tikkurhom, trid titmagħhom, trid titjhom Mhux il-pensjoni. il-life expectancy li tinkwetani, hija l-quality of life. Mid-darba welf. Li għandek tfal, 5 snin, 6 snin, ġab depression. Tfal l-Amerika ta' 8 snin, 9 snin, ġaħsibijiet biex joqtlu l-ħaddieħor bil-guns. Fejn naslu? Le, naqblu. Ġifieri ta' finti. L-unika ħaġa li qed ngħid huwa li dak li jkun jibda jimpatta s-sistema jew imiss is-sistema b'mod illi huwa jqis pożittiv. Noħdu life expectancy. Però mbagħad hemm the famous law of unintended consequences li wassal biex toħloqlok problemi band oħra. Jiġifieri meta nħarsu lejn is-soċjetà tagħna riċentament fil-fatt u fil-fatt għal min forsi għadu ma segwiex mort il-Malta Sustainability Forum u intervistajt il-David Spiteri Gingell li huwa espert fuq il-pensjonijiet, fuq l-istorja tal-pensjonijiet, jiġifieri dajlu jaħdem fil-qasam tal-aħħar 30-40 sena. U parti mill-konversazzjoni kienet di li tejjibna is-sistema tas-saħħa tagħna. Imma l-konsegwenza ta' dan kien illi il-pensjoniet ma baqgħux iservu. Jiġri inti mhux il-pensjoni, sorry, il-National Insurance ma baqgħetx tista' tmantni dik is-sistema għax inti filli tgħin jiena fil-anzjani għall-aħħar 15-il sena ta' ħajthom, issa tgħinhom għal 20-25 sena. U dik toħloq ċertu problemi oħrajn li sissa solvejnihom b'xi ħaġa li toħloq iktar problemi li hija importazzjoni ta' iktar barranin ħalli ikunu jistgħu ħalsu iktar taxxi u nkunu nistgħu immantnu dik is-sistema tal-welfare. Bekk u hemm ħaġa oħra. Li ċertu anzjani ta' fin dak li jkun għadu jaħdem ġili 70, ġili anke iktar. Ukoll, u dik oħra. Li dik ġili tinkwetani jiena. Li naraw ċertu nies li huma ta' fin heads x'imkien eċetera, li huma għandhom esperjenzi u offrew ċertu ħin u ċertu advice naqbel magħha. Sewa. Imma li qed tieħu post ħadd ieħor li żgħir forsi għandu bżonn iktar bżonnijiet, iktar kreattività, dik joħol inħolqu bilanċ. Yes. Ġifieri qed naslu f'soċjetà ta' fejn dak li jkun wiret il-post. Ġieli noħodha l-università. Xi ħadd ilu post hemmhekk ilu 30 sena 40 head of department, din ta' x'imkien. Sewa. Rettur m'għandi xejn, ta' 70, 80. Għax għandu jkun hekk. Għax dak li jkun ma jagħmilx sentej 3, 4, kemm mhux xhur, u mbagħad ibiddel. Għax kulħadd ikkakmat minn postu. Dat tip ta' nies mhux kapaċi jmorru d-dar u jieħdu gost, mhux kapaċi jmur jistat. Mhux kapaċi jsifer, mhux kapaċi jmur x'imkien jilgħab il-biljard jinnaf. Hemm għalfejn bil-fors fix-xogħol. Wasalna tali punt li aħna ħadin brainwashed li jekk tieqaf mix-xogħol ġieli jgħidulek jekk nieqaf mix-xogħol. L-imbut. Li tinkwetani anke fil-futur stess li jiena workaholic. Inti workaholic? U ċajta. Allora, ġifieri kważi dil-kritika hija autokritika. Min meta nitkellem xi ħaġa l-biċċa kbira timmaqdar lil nifsi qed nibżem il-futur tiegħi stess. Mhux biex immaqdar ħadd ieħor. Ma nixtieqx jiena ta' vint, nixtieq ta' vint meta kolli 60 sebgħin anke nitlaq qabel. Sewa. Kolli xi jalqa x'imkien forsi 4 mużiet noqgħod nilgħab nagħmel l-olive oil dik ix-xewqa tiegħi. Ma taħseb li ser nexxielek fil-verità? Ma naħsibx. Naħseb tant ġejt parti mill-katina, tant parti mill-robot, tant parti mill- Xi sommok, x'inhi d-drive li żommok fiha? Li nibża ma nagħmel xejn. Imma fejn tibża ma tagħmel xejn? Għax nara bħala ħela ta' ħin nibda bħala moħħ ta' fin trid nara ma xiex se naqbad. U minn fejn taħseb li ġejja ma dik l-ansjetà? Overthinker, ġifieri dak li jkun irid nipplanja l-affarijiet minn qabel, irid norganizzhom. Ġieli anke nkun ħanoħroġ ma' ħabiba tiegħi eżempju, jekk nara bidlet li l-pjanijiet eċetera ma tkun qalt li xejn. Tgħidli ġejja nofsija tard, nibgħat titmejjer ma moħroġ. Minni l-karattru hekk. Ġifieri ta' finti, hawn min jaċċetta u min jieħu għalih. Ma biex imorru lura għal dan il-bżonn li tkun parteċipi f'din il-katina li tkun produttiv ħafna. Fis-sens, is-soċjetà tieħu gost bik. Għax huwa tajjeb li. Le, s-soċjetà ċertu nies jarawk bħala tret, jarawk bħala żejjed, jarawk bħala qed jidhru kollha huma.
Għala Ma ċertu affarijiet overall, fuq xogħol. overall, mhux hekk jkun hemm min jħajjera lik, jkun Fejn hemm min. tidħol fuq xogħol, eċetera, ħafna nies jaraw anki bħala żejjed ta' xi huma jidru korroħ. Resaqna għal-mikrofon bġi. Għala jippruvaw ta' finti iktar b'saten fir-roti għax inkelli jidru korroħ huma. Ma s-soċjetà fl-aħħar tgawdi, xorta, ġifieri minn kelli naħseb Viċin. Nagħti każ jiena, jien nara li kuljum qed ngħin xi ħadd qed tagħmel ġid. Eżatt. Għalija eżempju l-istudenti huma priorità, issek promotion damu 8 snin biex ħattaw għalaw lil fwiet jew le. Ninkett. Sewa. Ma dix priorità. Sewa. Imma l-importanti għalija li huwa xogħol eżempju ma l-istudenti li ngħinhom u koll għandhom bżonn anki problemi barra affarijiet akademiċi hemmhekk. X'tista' tgħidilna fuq l-istudenti? L-istudenti l-futur tagħna. Aħna ninvestu fuqhom għax huma dawna ta' finti hemmhekk huwa l-building block tas-soċjetà. Jekk huma ħajkollhom kuxjenza, jekk huma ħajjejnu u l-istudenti nħobbhom ta' vera, jekk huma ħajjejnu ħajinbidlu. ċertu attitudni, eżempju, ġili nisma' ħafna attitudni ta' tobba għax f'dak il-kamp. Mal-pazjenti, ta' fint, għax jgħad bl-ingravata u jgħad bil-lina jżommu 100 euro, 80 euro. Mux aħjar dak li kun mar shorts jżommu 20, 30. L-iskop ta' ċinuwa, l-iskop u li tejn. Huwa professjoni. Minna ħal-oħra ċertu nies jgħidlek imma jiena mortant mekkanik żamni 500 euro tal-biddil li brake pads. Ġifieri tajt li l-istudenti li qed iltaqa' magħhom qed tara prevalenza iktar għolja minnhom li lan tagħhom għall professjoni huwa li jagħmlu l-flus. Sissa l-istudenti li jkunu li għaddu taħt idejja nista' nassigurak li l-intenzjoni tagħhom huma biex jgħinu minn qalbhom biex jgħinu l-pazjent, minn qalbhom biex naqsu d-batija u l-mart fis-soċjetà. Kemm għaddew studenti minn taħt idejk għandek amment bejn jew kemm jgħaddu kull sena pereżempju? Naħseb kollox dal-aħħar 30 sena kelli xi 5,000-6,000 studenti. Wow, okay. Kull sena bħala teżijiet tal-mediċina jkolli kważi xi 40. Ġifieri hemm numru ta' studenti. Imma nista' dawk l-40 inti tkun it-tutor tagħhom qed tifhem sew. Il-tutor tagħhom nintaqa' magħhom wieħed jew waħda minnhom, nipprova nġelhom ikoll kull nhar ta' ħadd nikteb fil-gazzetta affarijiet xjentifiċi nikteb magħhom ikoll inġelhom biex tipo daka. U ġieli jkolli programmi ta' televisions, eċetera, ġieli noħodhom miegħi stess biex intejjhom minnhom hawn mela, konna nsiru nafhom daqsxejn. Dak l-iskop ta' dar il-futur. U x'inhi t-tendenza ma x'inhi l-attitudni tagħhom? X'jaħsbu li se jagħmlu bil-professjoni tagħhom? Jgħinu n-nies. Ġifieri hemm dik ix-xewqa. Hija, xewqa ġenwina li huma li jgħinu n-nies dedikati ħafna lihom u għalhekk il-motivazzjoni. Il-work ethic tal-istudenti tagħna kif inhu issa? Definizzjoni ta' work ethic. Il-work ethic tipo huma rigorużi, huma disciplinati. L-istudenti li meta ħatarjom rispett, ħajrik rispett. Iġvjaħ ħatarjom ċertu rispett, għandek ċertu ċorta ħbiberija, għandek ċertu background, għandek ċertu barrier. Hemmhekk ħajrik rispett lura. Jafu li ħatidilhom xi ħaġa inti mis jieħdu kritika biex tkissirhom. Inti qed hemmhekk biex tgħinhom. U hemmhekk importanti min-naħa tagħna bħala edukaturi dak li jkun kif ħatkellmu l-approach tiegħu. Jekk inti għaton friendly basis tiegħu, kiteb xi ħaġa, mhix tajba totalment. Imma ħadd ispjegalu ftit għandu jippruva. U dak li jkun ħadd jgħidlu isma' għamel il-paragraf l-ewwel bda dik kan bidluh, tagħtalux qalbu bniedem. Jiġifieri jekk inti ħadd irrispetthom dak il-mod, dan kulħadd għandu borda ta' ħażina. Kulħadd ġaqqa titilqu tfajla, daqqa ħajtilqu dak, daqqa mitlu l-kelb. Qegħdin feta daqqa n-nannit bdew imutu, jibdew isaqsu d-domandi. X'inhu cancer? Qed imut in-nannu, l-uġieħ x'inhu, mewt x'inhu, għal xi qed ngħix. U hemmhekk qed tifforma l-karattru wkoll. U kif qed nara jiena forsi nieħu responsabbli. Hija wkoll li mhux ġast qed nallimhom dis-suġġett ukoll, qed nipprova nallimhom il-ħajja kif inhi, s-soċjetà kif inhi huma x'għandhom jagħmlu ħadd ieħor. Ġieli narhom ċertu minnhom ta' fint. Ġifieri tendenza, ġifieri kemm ilek tgħallem inti? 30 sena minn 94. Ġifieri kemm ilek tgħallem ma rajtx xi bidla fl-attitudni tal-istudent li inti tinteraġixxi miegħu. Qatt ma kelli problemi mal-istudenti, dejjem trattajthom tajjeb u dejjem trattawni tajjeb. Meta kellhom ġieli karattri diffiċli, eċetera, tħalt fiha għal xi għandhom karattri diffiċli, ġieli kellhom ħajja miżerabbli, ġieli batew ċertu affarijiet, taċċettom kif huma, tgħinhom u saru l-aħjar nies. Għandek xi student li partikolarment inti kburi bih? Kollha. U ejja tkunx politiku issa. Mhux politiku, kollha kemm huma, kollha bżonnijiet differenti, kollha kull meta kellhom bżonn sabuni u kollha proud bihom. Kollha mlu ħilithom. Studenti jew?
Minn 1 sa 10? 10 bizta, kiena konti intik 11, no kiku. Għaddi passjoni, onestament passjoni, onestament. Għandek passjoni għat-talim? Minn dejjem kellek dil-passjoni? Li jett bidlilhom karattri li jettejna, huma jista' jagħmlu impatt ta' fis-soċjetà korrotta li għandna, soċjetà kif inti bil-mobiles, eċetera. Kulħadd jisu xejn ma xejn. Li xorta jieħdu gost, u xorta jekk kellhom parties ħammur magħhom u nieħu gost, u xorta ta' ninterektja magħhom. Missa noqgħod nilagħba ta' kummedja ta' finti daqshom, għalej jaċċettaw kif huma. Daqshom imma biktar għarfien, ġifieri inti l-awtorità tiegħek toħodha mill-fatt li inti għandek iktar esperjenza u tista' Iktar għarfien f'ċertu mod, inqas għarfien f'ċertu mod ieħor. Minn x'titgħallem minn għandhom? Minn għandhom nitgħallmu l-ħajja tagħhom, l-expectations tagħhom kif huma biex hemmhekk nista' ngħin it-tfal tiegħi stess. Minn għandhom nista' ngħin ċertu tbatija tagħhom, ċertu insecurities tagħhom kif huma li forsi t-tfal tiegħi ma jsejdu li forsi ċertu relazzjonijiet, forsi ċertu żbalji li jagħmlu li huma kapaċi jgħidu li għax il-lomon missierhom ma jkellmuhx kif t-tfal tiegħi forsi jagħmlu. Allora hemmhekk inkun iktar tolleranti ċertu deċiżjonijiet jekk eżempju ta' fin xi ħadd tidda lis-supervi eċetera. Nista' naqbad ta' fin jgħidlu tlaq bid-dar nibda noqla, imma ngħid ħanbaxxi rasi ħanqod bi kwieti, niklu, l-għada nkellmu bil-kwiet nara xi x'għamel. Ċili tfal ta' fin nkun daqsxejn jekk jagħmlu ġimagħtejn ma jkellmukx jew bil-burdata. Inżomm kan ta' fint, fl-aħħar mill-aħħar ta' finti għad hemm xi nħobbhom. U l-istudenti jgħinuk biex inti tieħu naqra din il-perspettiva ta' żgħażagħ. Għandhom challenges tagħhom, ta' fint hemm minnhom ġejjin minn familji fqar, hemm minnhom familji sinjuri, hemm minnhom minn broken families, hemm minnhom ġejjin ta' finti minn problemi forsi l-ġenituri iktar ossessivi fuqhom iktar forsi violenti, hemm minn kollox issib. U kollha għandhom bżonnijiet tagħhom u dmir tagħna li ngħinuhom. Mela, isma', kif għadna l-ewwel l-esperjenza tiegħek fil-qasam ta' xjenza jew pjuttost vast, kellek l-esperjenza fil-cloning, ġistina sentenza dwar l-esperjenza tiegħek fil-cloning, jekk jogħġbok għajdilna naqra. Mela, ħankomplu bil-history kif inhija, wara l-BSc, wara li kelli tal-forensika, wara l-Milton Masters fuq il-Mosa Maltija fuq Molecular Genetics, hemmhekk dak iż-żmien kien 1997-98 it-trend kienet fuq il-naġa, l-famuża naġa Dolly Sheep. U hemmhekk iddeċidejt ġibt scholarship li ma kienx faċli, f'ġiem familja fqira ma tantx kelli flus, jiġifieri b'xi mod jew ieħor ġibt scholarship u mort Edinburgh l-istess post fejn kien hemm Dolly Sheep biex inkompli nispeċjalizza fuq cloning għax cloning kien il-ħaġa totalment ġdida li hemmhekk stajt tfejja iktar nies għal raġuni li tista' jkollok ċelluli tajbin li tista' toħloqhom u tagħmel organi differenti. Però dak il-proġett xjentifiku eventwalment b'ġara minnu. Għara, minn hemmhekk ħriġna ħafna riżultati, u ħarġu iktar nies u tipo dik. U hemmhekk aħna studjajna fejn dak li huwa l-ġin kif jaħdmu eżattament il-pro-oncogenes, kif jaħdmu il-nuclear material u kif għandek kontroll tagħhom, biex se nitkellem tqil. Fosthom huwa l-pulizija biex ngħidu hekk. Rajtni nittikja, u naħseb. Għax dejn il-lodja bit pro-oncogene, qabadni, mhux se nikkomplika. Kif nibda. Sensibbli ħafna, sensibbli, għandek sensittiv għall-istudent. Jekk qed nitkellem, mhux għall-istudent, jekk qed nitkellem dak li jkun mhux qed jifhimni qed nitkellem waħdi. Jekk mhux se nifhem ħanajlek, meta nibda ntebteb hekk, jiġifieri qed nipprova il-hard disk qed nipprova naġġilha ftit biex inkun nista'. Bażikament dan l-oncogenes huma fil-ġisem tagħna, fid-DNA tagħna għandek pulizija li meta timmultiplika, meta għandek replication tad-DNA u għandek żball fiha, dak li żball fih inti timmodifikah. Kif qed ngħidu l-ġisem tagħna kollu għandu l-istess struttura ta' DNA, l-istess base pairs. Jekk għandek żball wieħed, ġissejjaħ mismatch, mutation, eċetera, dak ħajoħloq ċertu mart differenti fosthom il-branch tal-mart li huwa ta' cancer. Cancer, very short, ħafna tipi ta' cancers differenti, jista' jinħolloq kemm ikollok żball fir-replikazzjoni tad-DNA kif ikoll chemicals differenti li aħna niklu jew li jkollna fix-xemx, eżempju x-xemx x'inhuwa. Ix-xemx għandek dimerization, għandek tnejn minnhom id-dicebreak jaħlu ma' xulxin. Tnejn minnhom minn dal-base pairs, minn dawk il-katini l-istess ħaġa. Dak jaħlu ma' xulxin dik hija l-bażi ta' melanoma, ta' skin cancer. Il-bażi ta' melanoma hija li daw jiġri ix-xemx. Għandek il-UV mix-xemx li qed teffettwa d-DNA mqarta ċellula waħda qed tagħmilek dimerization ta' ġiex base pairs minnhom minn dak it-3 billi li għedna ġiex tnejn minnhom
U dik hija l-bidu ta' ċellola li tifrikja bla kontroll tagħmel multiplikazzjoni ta' ċelloli oħrajn u dawk huma Ma l-melanoma. rridx qed nifmek sew. Jiena f'ġismi kemm il-base pair għandi. Int l-istess 3 billion base per kull ċellola. Kull ċellola, u kemm ġiri għamilni dan il-kont, speċa b'kollox, jekk jien għandi 3 billion base pair f'kull ċellola. Kemm għandi ċelloli ma nafx f'idejk gruppetta. U allura equals kemm hemm base pairs ġismi. Issa inti qed tgħidli li jekk tnej minn dawn il-base pairs kollha li huma f'numru li huwa Aħna mhux hekk redikolu. nikkalkulu. Aħna kull ċellola l-istess bħal pazjenti l-istess bħal studenti. Kull ċellola hija individwali. Imma Ġifieri għandha kull l-importanza ċella għandha tagħha. l-potenzjal li tfotti li ħajt, Iva. ispiex ta' mela, the average adult male has around 36 trillion cells in their body. Sewa. U ċellola waħda biżejjed, base per wieħed ġo ċellola waħda biżejjed biex tibda marda cancer. Mela, pers li tidħol fil-matematika. 36 trillion cells times 3 billion base pairs. Kemm il-base pairs għandi f'ġismi? Nista' nagħmlu mhux li trid eżatt, ma ħan ikkonsidra, Il-differenza bejn miljun sekonda u biljun sekonda. Ġis biex nagħtu idea ta' kemm hu kbir biljun. Sewa. Mela, nistgħu nagħmluha? Għax naħseb li tixtieq tagħmilha qed nara minn ħarsa tajnejk. U jiena bħal l-bniedem akkomodenti li dejjem jiena u kont f'ħajtek, se nħallik tagħmel din it-tot eksperiment tiegħek. Fidejk? Kif ħanagħmluha? Fiex daħal gruppetta? Kemm jiggooglja kemm jiġu 1 million seconds u 1 billion seconds. Ma bħalissa jaħdem l-base pairs. Mela. Ok, xin tkunu lesti mill-esperiment tal-ħsib ta'kom, jina lesti nkun parteċi u udjenza għal dak li intom issibu. Mela, ivri aħna tnajdu minn dawn il-numru li huwa inkalkulabli ta' base pairs, meta tni minnhom. Kull waħda minnhom importanti. Jekk Kull ikollok waħda hija importanti, tanti hija importanti li jekk tnej minnhom jiddeċidu. anke waħda biss, jekk waħda biss tinbidel. Għandek ċertu ikel ikoll, għandek ċertu ikel eżempju fis-salami, fil-processed food li għandek nitrates u nitrates insibuh fl-ilma. Sewa. Dawk jista' jaffettwa eżempju bażi minnhom, base pair minnhom, li minnu l-istess Mela, li kieku minn għada għandi bżonn naqta xi jkellimu. Mhux faċli. Imma ngħidu li l-lan prinċipali tiegħi huwa illi ma nikkawżax stress ta' xejn fuq id-DNA tiegħi. Impossibbli. Imma Nista' nimmitigah imma. laqas. Il-ġisem tiegħek huwa b'saħħtu biżejjed għalhekk għandek dak il-pulizija li semmejna P21, P53, P27. Biex meta jkun hemm difett fiċ-ċelloli tiegħek, inti jindividwawh u jerġa' jirranġaw kif huma. Għal importanti li jkollok bilanċ fil-ġisem tiegħek. Sewa. Jekk int fil-ġisem tiegħek għandek l-organi prinċipali, għandek il-fwiet, għandek il-kliwi, għandek il-pulmun, għandek il-moħħ, mhux qed jaħdmu coordination ma' xulxin, hemmhekk ħajkollok il-problemi. Issa bħalik impossibbli ħastikol xi ħaġa li hija purament ma mhux kontaminata. Bħal arja impossibbli tieħu arja mhux kontaminata. Biex nixrob id-detol għas-saħħa tal-argument, ovvjament qed nagħmel xi kwalità ta' ħsara. Sewa. Mhux kont Trump għax kien qal fi żmien il-Covid biex jaqret il-Covid jixrob il-bleach. U Li kienet bħala ċajta. kienet bħala ċajta jew Kienet kienet bħala kellu ċajta. ma niftakarx, fact check jekk kienet ċajta jew kienet xi qala tip ta' bħala gaff kbira li kien qala li tipo ta' finti. jew tinjetta id-disinfectant xi ħaġa insomma hija. Insomma, kon se ngħid xi ħaġa vera responsabbli, imma mhux ħanajda. Mela, jekk inkun ovvjament hemm affarijiet li huma qar minn affarijiet oħrajn għal din il-konsiderazzjoni li qed nagħmlu jiena u inti. Nifhem illi inti ma tistax tgħix ħajja kompletament safja u allura probabbilment verament bla gost biex inti tipproteġi lilek innifsek assolutament, però hemm affarijiet li huma li forsi ngħidu nillimitawhom. Għara affarijiet li huma ta' pestiċidi huma ħażin għalina. Affarijiet li għandhom pestiċidi. Pestiċidi fihom ġifieri impost. Għandek l-affarijiet li l-kwalità tal-ilma li għandek ħafna heavy metals fihom hija ta' problema. L-arja, l-kwalità tal-arja. L-ilma ta' Malta fih ħafna heavy metals.
kullimkien fihom. Ġifieri nagħtu każ anti x'imkien kulħadd jieħu gost bħall-fireworks. Il-fireworks li huma heavy metals wara fejn ħarmorru. Fil-ħamrija u fl-ilma. Sewa. Mill-ħamrija u fl-ilma fejn ħajspiċċaw. Fl-ikel tagħna. Fil-bidja Maltija, sewa. Ġifieri kullimkien ħadd eżisti. Sewa. Inti minn għalik qabel kont se tgħid ħatuħu fiha biex tieħu l-vitamini keep an up a day. Issa da żmien laqas ngħidha ta' fint. Take an up a day. Ma kullum kien kontaminat, perswas li għaw postijiet ma' d-dinja li huma inqas kontaminati. Tant hemm industrializzazzjoni, tant hemm fabbriki. Immaġina l-fabbriki taż-żeba, immaġina biex toħroq t-shirt wieħed ma nafx kemm il-biljun il-matrit, immaġina anke l-ħwejjeġ tagħna m'għadhomx minn kotin għadhom minn microplastics. Immaġina l-plastics kollha li hemm iż-żejt li kollox hemm kontaminazzjoni. Fil-fatt anke meta għamlu studju fuq microplastics fuq il-moħħ tal-bniedem, fuq il-ħut. Instab kullimkien dan microplastics. Imma qed pinġi stampa vera diffiċli speċa. Qed inpiġġi stampa realistika li jien kif nara l-ħajja ta' kuljum u minn mod kimiku kif qed nara l-futur ta' tfal tiegħi u l-futur jekk Alla jrid jipprovdi tfal ta' tfal tagħna. Sewwa. Kif ħan immitigaw ma dil-ħaġa speċa? Għax inti qed tgħid illi kważi hija inevitabbli ma tistax taħrab il-kimika, il-microplastics, il-heavy metals. Hemmhekk imbagħad mort għall-istudju li ħoljet nipprova nimmitiga f'ċertu affarijiet. U fosthom hemm organizmi eżempju li huma interessanti huma l-mushrooms. Il-mushrooms li aħna nafhom ma li kell eċetera, il-mushrooms huma inkredibbli għalija. U bdejt nistudjahom b'mod jisi kombinazzjoni fejn dawn għandek il-funzjoni li jieħdu l-heavy metals jagħmluhom taħt salts naturali. Għandek il-funzjoni jieklu dal-microplastics. Niftakru l-plastics kollu ġej miż-żejt. Jieklu dal-microplastics, il-buff carbon. Li carbon huwa l-bażi tal-ħajja. Għala del-mushrooms għandha l-funzjoni tieħu dal-heavy metals. Tkisser il-microplastics u tagħmel komponent ieħor li huwa phytochemical jew nutrichemical li jkisser il-cancer. Allura ċertu mushrooms għandhom funzjonijiet li għalija se jsalvaw il-pjaneta tagħna. Għandek ċertu microalgi. Għandek fosthom eżempju spirulina. Għandek chlorella. Dawn isejħulhom superfoods. X'inhuma? Dawn huma algi, microorganisms, algi li għandhom superfoods għal xiex għax qed jieħdu ċertu affarijiet jagħmlu ċertu proteini li aħna ma niklhomx, jiġifieri ta' vint spirulina, chlorella, għandek ġili hemm iktar proteini fihom minn biċċa kilo laħam. Dejjem sibt li jagħmel tabta veġetarjan u kont niddelit tabda bl-spirulina, però f'ċertu punt bdejt nissuspetta li hija xi gimmicks biex ta' li biħulek dil-idea ta' superfood. Hija fil-fatt, ġifieri jekk inti tiekol l-spirulina, hemm benefiċċji li xjenza tgħidilna isma' hija u dawn huma l-benefiċċji. Il-parir tiegħi huwa wieħed, anke fil-każ tiegħek li tagħmilha. Għamel 3 xhur spirulina u testa d-dem. Għamel 3 xhur waqqafha, kull barazz kullu tiegħu għamel testa d-dem. U r-riżultat ara inti. Jekk qed tieħu għax anke meta jgħidu spirulina, iftakar li hawn brands differenti ta' spirulina. Għaw kwalità differenti ta' spirulina. U spirulina biex tikber malajka broġo drenaġġ. Iġvija għaw ħafna differenti, anke bħala prezz ta' spirulina, anke ma tgħidu spirulina, għaw ħafna tipi b'mod tikber differenti. Hemm xi spirulina li inti tirrakkomanda? Impossibbli tgħid. Inti tieħu l-spirulina? Jien nieħu ġieli dak imma. Ma għadli l-spirulina tuħu inti, ju. Ma issa nagħmlu riklami. Ma jimpurtax, ma assolutament ma jimpurtax, jekk nistgħu ngħinu 4 min nies. By all means. La jien inħalli dak li jkun jażelu. Jara l-paketti, jaqra ta' fint il-kwalità kif huma, kemm jista' jkun jiċċekkja l-kwalità mhux ta' spirulina biss ħafna supplements u nutrienti. Jiċċekkja bażikament anki ċertu testing kif saru u jaqra reviews fuqhom. Ġifieri dak li jkun qabel jixtri xi ħaġa, jiċċekkja l-label u jagħmel daqsxejn riċerka fuqhom. Darba biex nixtri l-kod liver oil għamil 3 xhur. Mux għet nitnejjek. 3 xhur. Why not? Ġviri, sa bdejt nikomunika ma' suppliers biex jibatuli il-ċertifikat minn laboratorji indipendenti tal-kwalità. Konti ma' fej fil-sajt fil-kod liver oil. Partikolarment għax
l-IPA ta' ġofieħ. U l-Mercury? Ma l-IPA ta' ġofieħ huwa tajjeb ħafna l għandu l-ADHD. Ġifieri għal-brain function huwa vera tajjeb. Però jista' jkollok ħafna Mercury li speċa tħod knisja biex tibni oħra essenzjalment. Jivvelenak jekk tieħu ħafna minnu, taf kif. Allura kont għamilt missjoni ta' ħajti kull filgħodu hekk qabel ix-xogħol nistembaħ nagħmel sijan, nibgħat li emails u saret ġifieri l-avventura tajti. Fil-fatt jekk tiftaħ il-kabord tiegħi tal-mediċina u ta' fejn il-mediċina u s-supplements, issib trovek maħżen żgħar ta' dan il-kod livello. U maġina xi ħadd li għandu bażi ta' biokimika u ħaj jipprova jixxi xi ħaġa simili. Kif ħadd tkun ħajtu ma jtirju jiċċekkja l-emmola u tipo. Diffiċli għalik nimmaġna tagħmel id-deċiżjoni. Neqirdu dak li jkun naħseb xi kelma propja. Ma naħseb huwa utli illi kollu dak it-tarfin. Ma tieħu ċertu deċiżjonijiet u anki qabel tieħu eżempju spirulina, klorela, jinnaf omega 3. Irid ikollok skop għal xi ħadd u ħafna nies eżempju jekk tieħu ħafna Amerikani. Jieħdu balla ta' pilla li kuljum għaxraw xi ħaġa jaħsbu għandek fuq. Le, jien dak li jkun ngħidu għamel test tad-dem. Għara x'għandek noqqas fit-test tad-dem. Hu li għandek bżonn 3 xhur, 6 xhur wara għamel test ieħor, għara l-progress, irranġa naqqas jew ħaġa differenti. Fi dak li jkun mawx easy way out, mawx magic pill li ħadd fejqek minn kollox. Li għamilt dal-aħħar li kien vera utli għalija, għamilt it-test tal-microbiome. Ma nafx għax kellek dil-esperjenza. U da bażikament jgħidlek biex ta' il-flora kollha tal-iston kuxinix imkien għawiet għadu għaw jiġri il-test. Insomma, xi tajb naqsmu ma' Renaldo. Insomma, u wara njulik. U da bażikament jgħidlek il-flora kollha xidi, u mbagħad ikollok sija ma' dal-espert, fil-każ tiegħi esperta, li qagħdet tispjegali l-lim tip ta' ikel jgħinu biex ċertu bakterja tipprolifera u li għandek bżonn tnaqqas, eċetera, eċetera. U il-kwalità ta' ħajti ġifieri naf 8 ġimgħat kemm norqod aħjar, kemm l-attitudni tiegħi u l-overall speċjal kif inħossni matul il-ġurnata jgħidu. Marret ħafna l-aħjar. Xjenza, kif jgħid Jesse Pinkman, kif xejdu. Science, bitch. Mela. So, importanti wkoll nagħmlu fatt ieħor, aħna qed nimirdu ħabba ikel żejjed. Ikel żejjed. Jiġifieri anke dak li jkun li jagħmel sakemm m'għandux kundizzjoni li jagħmel intermittent fasting, eżempju l-aħħar. Qed nipritka u ġieli ma nagħmilix instess speċjalment das-sajf ta' finti, għax 4 birra u cheeseburgers law ħadthom ukoll. Jiġifieri qed ngħid kontra. Imma dak li jkun li jipprova jiekol l-aħħar eżempju fis-6-7 jiddependi ġieli bit-tfal u mbagħad jekk jkun fil-11. Imma jekk tiekol fis-6-7 u tagħmel sa 3-4 tolf sira ma tikol xejn, kull ma tieħu ftit ilma tagħmel ġid kbir bħala cleansing għall-ġisem tiegħek stess, iktar milli tieħu l-ispirulina, iktar milli tagħmel il-biotest, iktar eċetera, għax il-moħħ għandek ċertu kontroll fil-ġisem tiegħek stess. Tagħmel inti intermittent fasting? Ġieli nagħmilha, hemm das-sajf daqsxejn mort il-baħar. Żgarrajt naqa'? Żgarrajt ħafna mhux naqra. Għax is-sajf huwa żmien il-baħar wara kollox? Għax tintaqa' ma' ħbieb, dak li jkun jekk ħatoqgħod waħdek mod, jekk fis-sajf ħataħdem u tieħu, jekk jekk toħroġ kuljum u dak li jkun ġablek birra u mort party hemm u xi ħaġa saħħek taqgħalek. Ma nafx inżomm. Waħda mid-dnubiet tiegħi li ta' fejn dak li jkun jekk ġablek xi quddiemek, irid imbattel il-plattina b'kollox. Waħda mill-difetti tiegħi. Naħseb hija d-difetti dwar difett ta' ħafna u ħafna bnedmin. U sfortunatament Malta, mhux għax immaqdar Malta, għax Malta nħobba simpju meta kont pajjiżi oħra barra. Bħala hobbies nis xandhom, morru mountaineering, morru houting, ħammorru nistadu, ħammorru nimxu fis-silġ, ħammorru nsibu l-mushrooms, Malta fiha tispiċċa. Tikol. Ekku, x'intendi. Fiha fejn nimxu. Le, għaw nuqqas ta' jekk ħadd mur il-baħar fiha tispiċċa. Ta' fint, tmur qabel hemm biex issib x'imkien ħdejja l-baħar biex forsi ma ssibx kull imkien bl-umbrelli jew eċetera. Ħadd mur tikol. Mort fuq bot ma x'imkien, żed mur tagħmel. Tixrob il-birra u eventwalment tikol. ħadd naqra xi ħaġa. Però għalfejn jiġifieri inti tagħmel l-intermittent fasting għax x'inhu ir-riżultat biex tagħmel tal-wieħed iktar komdu, iktar effiċjenti. Bħala moħħ ta' fin torqod iktar komdu, jħossek iktar kuntent, jiġifieri għandek ċerta iktar effiċjenza. Fuq il-bioloġija għandu impatt li tagħmel dan it-tip ta' sawm?
Ara, għantik eżempju ta' dar, nimmaġ għandek l-isbaħ villa, u għandek il-katusi kollha mimlin dranaċ. Sewa. Il-villa xieħaħi kollha. Ta' mbarat, ta' zibel, Sewa. ta' ħmiċ. L-istess il-ġisem tagħna. Għandna villa u l-ġisem tagħna mimli mbarat għandek l-imsaren, il-kolon, Għax nimluħ il-kollu blik, kontinuament. Kontinuament minn mbarat. Għandek villa l-istess maħmuġa. Immaġina din l-istess villa. Naddafniħ id-dranaċ, ħallini ċertu żmien bl-dranaċ, ir-riħa ħat imbida. Iba f'din l-analogija tiegħek, id-dranaċ u l-affarijiet li tiwaqfu li qed jimblukaw id-dranaċ. Jista' jkun anka ikelli huwa bnin minn naf. L-esagerazzjoni kollox ħażina. L-esagerazzjoni ħażina. U inti tħoss li meta inti tikol il-breakfast, u mbagħad tikol wara nofsinhar, u mbagħad terġa' tikol flaxija, u forsi xi bejnietom tieħu xi ħaġa għall-ħin tat-te. Speċi dak huwa eżagerazzjoni. Għara, jekk hemm xi ħadd jaħdem mal-ġebel, jew ċerta għandek ċertu xogħol fiżiku, dak ħajarqu. Imma jekk jien bħala xogħol biċċa kbira ħadd tkun ġew uffiċċju bil-qiegħda. Ġieli tibda mis-6 ta' filgħodu ta' mis-7 ta' filgħaxija ħin kollu bil-qiegħda forsi tmur passiġġata li mhux biex tikol xi ħaġa nerġa'. X'inhu l-exercise? Daħa, rajtu, daħa. Ir-realtà tal-ħajja, ir-realtà tal-kikun, u speċjalment anke żgħażagħ bil-gaming, kulħadd gamers, ġieli laqqas jorqdu bil-lejl biex jilagħbu. U mbagħad iġibu takeaways u ta' finti ħlif soft drinks, u ħlif imbarazz, u ħlif żejt, eċetera. U nispiċċaw b'40 sena problemi ta' cardiovascular diseases, ta' kolesterol, ta' zokkor. Ma l-ewwel preskrizzjoni li tajtna inti jew preferenza hija ngħidu hekk li nistgħu nimplementaw hija intermittent fasting. M'hemmx għalfejn tagħmlu kuljum, fil-fatt inti ma tagħmlux kuljum. Le, meta nagħmlu kuljum iħossni iktar komdu u naqqas iktar porzjonijiet tal-ikel u iħossni iktar dixxiplinat. Sewa. Jekk ma tagħmlux kuljum issa jkun effettiv għax se taqa'. Nimbilli tagħmlu darba fil-ġimgħa missa jkun effettiv. Ma jekk tagħmlu pereżempju 80% ta' drabi u tajt fil-weekend. Le, jekk tagħmlu sewwa. Trid taqbad perjodu Għax għattul. inkella ħataqa'. Xi volti li nkella ħataqa. Inkella Ħaterġa' taqbad ir-ritmu. ħaterġa' taqa' ritmu. Imma jekk hemm jeżisti xi ħadd li huwa dixxiplinat u jista' jagħmlu innaf jgħid jiena fil-matul il-ġimgħa kapaċi nżomm u mbagħad fil-weekend le għax nixtieq inkun parteċipi fil-ħajja soċjali, spiex ma' familti whatever. Meta ġieli kont nagħmlu dixxiplinat, noħroġ fil-għaxija nkompli ma nixrob ilma biss. Nuxra. U kemm il-darba milta qatt ma ddejjaqt. U il-benefiċċju huwa li ma titfax ħafna stress fuq il-sistema bioloġika tiegħek. Il-bioloġika qed tnadda fis-sistema, il-fwiet il-liver qed ittihom ċans jiġġeneraw flimkien, il-moħħ qed itteħħ chemicals li huma chemicals tajbin tal-moħħ qed iħossok iktar kuntent, għandek iktar ċertu saħħa, jekk qed tagħmel sports, jekk għandek attività fiżika, jekk qed tagħmel sess se toħossok iktar ċertu boost, iktar kuntentezza, iktar sodisfatt. Kollox ma kollox. Hemmhekk eżempju kien hemm film Super Size Me. Rajtu Super Size Me kont rajtu Wieħed, healthy, athletic, tfajla tal-ġen, sess ma nafx kemm kuljum biex nisagġeraw ftit. F'daqqa minnhom dal-programm kien li kuljum irid jiekol breakfast fl-ofsinhar fil-għaxija imur jiekol mill-fast food, ħalli ma nsemmix ismijiet ma rridx noqros il-ħadd tipo danka. Wara 3 ġimgħatej dal-programm kienu waqfuh għax tant kellu problemi tal-qalb, tan-nifs, jieħu n-nifs, anke biex jagħmel sess ma' tfajla tiegħu bad iħossu għajjiena u tfajla tiegħu stess biex tħoss il-performance tip wara ġimgħatej tlieta niklu imbarazz. Fejn utli dak li jkun taf inti qed iħossu għajjien xi ħaġa, mbagħad ħajjieħu pinna li biex tgħinu għal xi ħaġa oħra. U mbagħad ħajjieħu dik biex iħossu aħjar, ħajjieħu linja minn hemm biex tgħinu, ħajpejjeb xi ħaġa oħra biex iħossu relaxed. Il-problema tibdija mill-prinċipju. Il-prinċipju għal-ikel u għal-irqat kwalità tal-ilma li tixrob u minn hemmhekk tissolvija. Sewa, però l-ewwel bdejt pinġi din l-istampa ta' isma' vera diffiċli, kważi minn klimek ħatek li impossibbli illi tażel ikel illi huwa mhux ikkontaminat. Jew ikel li huwa inqas ikkontaminat minn ikel ieħor. Hija fattibbli li tagħmilha dik id-distinzjoni u tkun tista'. Id-dinja kollha kif inhi l-ilma, l-ħamrija, eċetera, kull fejn tmur huwa kontaminat. Ċi impossibbli ħanejxu ċimkien li huwa mhux kontaminat. Mhux kontaminat, imma hemm naf jekk tkun toqgħod dej Ċernobil huwa ħafna iktar kontaminat minn Trentino għas-saħħa tal-argument. Kull imkien hemm.
Però hemm volumi għandek- li hemm disparità bej postijiet u postijiet oħrajn. Chernobyl pjuttost meqrut. Trentino viċin għandek il-bazi tal-ajru fej għandek il-doħħan kollu nizer anki. Għandek il-doħħan kollu nizer fihom. Għandek fabriki ta' zeba fej fil-reverse test imorru hemmhekk. Għandek Right. ċertu radioactivity naturali, għandek ċertu impjanti tal-fabriki ta' proċessar li jarmu ċertu chemicals oħrajn fostom hallucinogens. Għandek fabriki fej għamlu l-bora, eżempju, fej hemmhekk għandek il-PFTs. Fi għandek il-Teflon coating li hemmhekk kien hemm skandli sħaħ anke l-Amerika. Ġifieri kull imkien qiegħda b'xi mod ikkontaminata forsi pajjiżi inqas minn oħra. Eżatt, dik il-mistoqsija tiegħi hija dik, speċa perswas li hemm pajjiżi fejn assolutament m'hemmx limiti, parametri ta' inti kif per eżempju tarmi il-toxic waste jew il-nuclear waste. Fil-waqt li fl-Ewropa l-inqas hemm. Jew kif Iktar pajjiż ma jkun ċivilizzat, m'għandekx computers, m'għandekx elettriku, m'għandekx għandek il-basic skills, naħseb fil-ġungla, forsi hemmhekk naħseb iktar fejn ħassib affarijiet li huma inqas kontaminati. sewa. Ovvjament dik twassal biex il-ponent jesploita għal daw il-postijiet b'mod li. Ħafna nies għal xi imorru holidays tipo jennaf Filippini, Brażil, fej jifqawhom, eżempju l-Afrika, kulħadd imur ta' finti. Imma spiċċar l-istess, kulħadd irid il-hotels, kulħadd irid il-komdita, kulħadd irid jiġi bil-ġibs, kulħadd imur hemm biex jieħu ritratti, kulħadd irid il-mobile miegħu jiċċarġjah, kulħadd irid il-GPS satellite, kulħadd irid il-live streaming biex jidher kemm ħelu, kulħadd irid jifqa' xi tigre u xi lejlu biex jieħu ritratt miegħu. Mhux kulħadd, għalet kulħadd jagħmel għadil ħaġa. Kull min- Naħseb meta nara fuq l-internet hija kważi l-unika ħaġa li jaqbel dwarha kull min naf li hija ħaġa ta' żibel spiex ta' li inti tifqa' tigra. Fil-kuntest li fejqedi. L-umanità spiċċat, ta' finti li Ma taqbel li l-umanità spiċċat meta u excuse the pun nara uproar kbir meta nara xi ħadd li spara fuq il-jun fuq l-internet. Tal-biki. Eżatt, ġiri ma sibx li l-umanità meta tara ħwejjeġ bħal daw b'mod ġeneralment l-umenu fil-grupp ta' nies li nifrekwenta jien nħossu li hija xi ħaġa terribbli. Hija terribli, ma maġinanti għat l-Afrika u xaħat sparalu għat jihdu ritratt. Ma tmux tieħu ritratt miegħu. Mal-jumejjet, le, inħoss li hija xi ħaġa fucking muqżiża spiex. Jien ngħidlek 90% tan-nies imorru jaħdu bħal-esperjenza. Le, jiena ma nistax nimmaġna ebda ċirkostanza f'ħajti fejn qatt sejr nexxieli nieħu ritratt mal-jun, ġifieri, warax mhux semmur dej il-jum tipo, one. Tu il-jum mejjed ma jappellalix. Le, assolutament, m'għandix ċans Ħalli l-jumejjed, bħalma jieħdu l-juni ta' finti drogat u biex jieħdu ritratti miegħu. Kemm il-darba ssir l-Afrika ta' finti dragon biex jieħu ritratti miegħu biex jipinek, kemm jagħmluha. Isir b'ħafna wildlife di. Eżempju żu, ma morġ żu. Jien jaġbuni. Hemm ċertu krudeltà fiha. Hemm ħafna krudeltà, naħseb. Imma Immaġna li. neħu gost nara ċertu annimali forsi ħażin tajjeb x'inhu. Jien nipprova X'aħseb nara ħażin tajjeb x'inhu? mhux ideali mhux hemmhekk. Imma la qegħdin hemmhekk jiena Italija nippreferi ta' finti neħu gost nara ċertu annimali li qatt ma rajthom, neħu gost nara kif qed jinteraktjaw. Neħu gost narahom ikoll ċertu sanità li jkunu b'saħħithom huma ċertu dika. Tajjeb le moralità x'inhija xi afford ticket li jun għandu jkunu mal-ġokaġġa. Inti taħseb li le. Inti taħseb minn klimek qed ngħidok li inti taħseb li l-jum m'għandux ikun ġorgaġġa. Però minkejja li. Minnaħa l-oħra xorta jekk hemm dik l-option imur. Għax għandek il-kilba, għax bħalma kont qed nispjegalek l-ewwel fil-bidu tiftakar meta saqsejtni għax inti għandek l-ideal li huwa preferibilment għandna bilanċ, għandek il-ħażin, għandek it-tajjeb bħalma għandek dik. Ma tistax kun tajjeb biss, ma tistax ħażin. ċertu idea tiegħi ma jistax ikunu hemmhekk. Mela. U din ġejja minn natura tagħna. Fejn qabel kellna eżempju cartoons ġo moħħna għandek xitan, għandek anċlu. Ġon moħħ għandna chemicals l-istess. Għandek chemicals ġo moħħ ta' finti għandek ċertu adrenalina, għandek ċertu affarijiet, natika semmara mixja. Sewa. Istinti huwa tgħid istja kemm meħelba kif irid naqbes fuqha. Min-naħa l-oħra tgħid le, di għadha ma
boyfriend, missi nċaqla maħħa, jien għandi mara d-dar, ma jistax nċaqla maħħa. Sewa. U dar ġilijiet kulli kien namluhom. Eżempju tara xi ħaġa tal-ikel. Tgħid taf inti din ħan iġib tnejn oħra bħala, ħan ikolla. Min naħa l-oħra tgħid le ħan nagħmel ħażin għax se nimrod. Min naħa ta' xogħol. Tgħid taf inti m'għandi ċans nitlaq sija qabel jien x'nitmellaħ. Min naħa l-oħra tgħid mhux sewwa għax ċertu xorti lesti ħadd ieħor ħajbati. Fi kuljum għandha dil ħażin dat tajjeb dat-tentazzjonijiet qed jiġu hemmhekk. Hemm din il-lotta żgur li l-bniedem kemm fl-individwu, kemm fil-komunitajiet tagħna, kemm fis-soċjetajiet u kemm bħala speċi din il-lotta kontinwament għaddejja tajjeb u l-ħażin. Annibal ċivilizzati, u għalhekk soċjetà differenti. Annimali ċivilizzati. Suppost. Naħseb li Ma jiddependi minn soċjetà. Eżempju darba kont f'dak l-istess ktib tal-imħabba, jienet fuq sess. Ħaġa normali. Et ċinu għal-età ta' sens, ta' kun sens ta' sess. F'ċertu pajjiżi, eżempju, legalment ta' 13 sena. F'ċertu pajjiżi ta' 16, ċertu pajjiżi ta' 18. Jien nista' niġġudika xi ħadd eżempju fil-Portugal li għandhom 13 sena u fil-Brażil ngħidulhom ħnieżer. Fil-każ tagħna xi ħadd ta' 13 sena jgħidulu pedofil, jgħidulu ħanżir u naqbel magħha. Sewa. Imma f'dak is-soċjetà, ġifieri ċertu ambjent, ċertu reliġjon, ċertu kultura teffettwa. Però temmen li hemm soċjetajiet aħjar minn oħrajn? Ma nafx wieġbek. Onestament ma nafx wieġbek għax kollha għandhom il-ħażin u tajjeb tagħhom. Jien naħseb tkun fis-soċjetà, titgħix fis-soċjetà, tobdi regoli ta' dik is-soċjetà u mbagħad tkun parti minnha. Dajsek għandek klab tal-futbol. Però hemm ħafna soċjetajiet illi ħafna nies qed jippruvaw jaħarbu minnhom. Tantu maħżiena. Minnu l-aħjar klab tal-futbol? Ma nifhimx il-futbol, bil-kemm nara roba. Sien naħseb għażilna l-ara Għalija nara ħela ta' ħin sakemm mhux xi World Cup ma xi ħbib biex noqgħod ninkihom għax dak il-ħobbi tiegħi. Imma dak li jkun ngħid taf inti jekk hemm taf inti tim tal-futbol. Daħjar minn da, daħjar minn da, naħseb dik faċli tajda. Fis-sens naħseb li sport huwa waħda mill-iktar ħwejjeġ kważi demokratiċi, speċa li huma fatti ju, inti jekk għandek żewġ boxers during u daw ġildu 3 darbiet u 3 darbiet rebaħ l-istess boxer, naħseb tista' tgħid oġġettivament dak il-boxer huwa fil-konfront ta' dan il-boxer li ieħor aqwa minnu. Hemmhekk ħanerġa' morru għal statistika għal science. Ġifieri l-istess ħaġa. Hemmhekk għandek il-probability għandek l-istatistika. Fejn l-istess soċjetà aħna nqisu l-affarijiet fuq statistika, fuq numru, fuq ekonomija kif rajna li mhux bil-fors l-ekonomija tirrifletti state of mind tal-kuntentezza tan-nies. Naqbel, jiena naħseb li fl-aħħar mill-aħħar dak li jagħmel soċjetà aħjar minn oħra hija speċa il-livell ta' sofferenza inutli jew le. Ġifieri pereżempju jekk inti jkollok soċjetà fej jinnaf nofs il-popolazzjoni tiġi oppressata ma tistax teduka ruħha, jew jekk inti omosessuali titħaġġar, dawk it-tip ta' soċjetajiet naħseb għalija huma kwantifikabilment għar minn soċjetajiet li huma aktar liberi, li jagħtu aktar spazju Imma din l-istess ħaġa kifet li fuq Alla. Tipot, kif inhu l-aħjar, kiku jien x'kont nagħmel l-istess soċjetà. Jien nara jien x'nagħmel biex nipprova l-affarijiet mhux is-soċjetà. Aħna bħala nies xi kultant neħbew. Neħbew wara Alla għax hemm żball, forsi kif għamel id-dinja, neħbew mas-soċjetà xi soċjetà mbażvra mfottija, neħbew wara l-politiċi korrotti jew maħmuġini mhux qed jagħmlu l-affarijiet tajbin, nirriflettu l-ambjent għax l-ambjent dina u mhux qed naraw aħna x'nista' nagħmlu għalihom. Fi aħna dejjem insibu l-iskużi, dak minn natural tal-bnieda. Insibu skużi biex niġġustifikaw lilna nfusna. Jiena għax hyper, jiena għax dyslexic, jiena għax taf inti kelli mardek, jiena ġejt abbużata meta kont żgħira, allura nista' mmur ma' kulħadd nkissilla qalbu. Jiena kulħadd jiġġustifika bl-affarijiet li kellu. Hemmhekk il-kelma anke hija l-maħfra. Fejn inti ċerta fett kulħadd kellu esperjenzi ħżiena, kulħadd bata. Jekk taħfel li kien nifsek, mhix se tagħmel iktar ħsara ħadd ieħor. U għalija dik hija soċjetà idealistika fejn dak li jkun qed jara kif hu qed jgħix bla ma jdea l-ħadd ieħor u kif qed jgħin il-ħadd ieħor. Fi m'hemmx għalija soċjetà waħda aħjar mill-oħra. U fuq dak il-punt ma naqblux, ma jimpurtax. Naqbdu l-aħħar, nixtieq naqbad l-aħħar kapitlu miegħek. Inti speċa fix-xogħol tiegħek tal-forensika partikolarment, tiltaqa' mal-mewt. Sewa ġifieri naħseb diversi drabi li kellek dan il-konfront ma' tmiem ta' ħajja ta' xaħat.
tista' tiddiskrivili il-psikoloġija tiegħek, il-personalità tiegħek tul iż-żminijiet. Minn mindu bdejt tiltaqa' daqshekk frekwentament mal-mewt, jew l-ewwel darba li tqajt mal-mewt il-qudiem. X'inbidel fil-psike tiegħek? Ara, kif qed l-ewwel darba graduate kelli 19 u rrid nitla l-Italja. Titilma? Għax se ninxef. Batu, jżidjak taw. Konti għet l-Italja, Padova, dak iż-żmien, kont ġabdejt naħdem l-Università ma kellix training fuq forensika li batuni l-Italja bħala scholarship. Thanks tal-Gvern Taljan, ringrazzjaw 30 Stednu sena. kuma? Għax kienu scholarship minn Padova stess, Iva, minn Gvern Taljan, Istituto di Kultura, kienu għazlu xinis, minn Malta konna tażilna 2 wieħed minnu. U il-ġismu xkien? Forensic Medicine. Forensic Medicine, sawa. DNA, autopsy, l-ewwel autopsy, u niftakar konti għatem waħdi u kont taf inti tipprova tagħmel xi ħbieb. U kien hemm tfajla partikolari li xi sodu dejjem tiġi bl-skates, nieħu gost naraġija bl-skates, biddilhom, nieħu gost ninnota kulħadd. Kont inkun waħdi ma naf il-ħadd noqgħod fir-roħna imma nosserva kulħadd, naf kulħadd x'libes, x'għamel met inkellem minn għandu l-headphones dak il-hobby tiegħi nosserva nies. U din partikolari kont dejjem nara happy go lucky bil-pigtails, ġeja bil-skis u bad biddel iż-żarbun u ma rajti xar xi 3-4 darbiet. L-ewwel darba li qalu li kien hemm xi ħadd mejjed min-naħa tal-pulizija u min-naħa tal-lab fejn kont qed nistudja hemmhekk stess u mort ġod id-dar partikolari. U hemmhekk insib l-istess student ta' Malqa. Dik kienet waħda mill-ewwel esperjenzi. Committed suicidju. Committed suicidju li baqgħet tħabbat li moħħi ma stax. Ximpat ħallit fuqek, xieħsibidijiet għaddewlek mu moħħu. Kemm aħna xejn min jaf x'kien għaddej minn moħħa, min jaf forsi staf inti seta' dina stajt inkellima u stajt nsalva dil-ħaġa. Ġiġi ċertu għaltek ma konniex forsi daqshekk close, dak il-guilt feeling li forsi jien stajt ngħidilha xi ħaġa, forsi jiena stajt mort napproċċja. Taf inti li l-ħaġa ġas kemm ma tajtx kasa. Kellek dan id-dispjaċir li forsi inti stajt tbiddel l-istorja traġika. Forsi għal-kem bil-kem kont nafa. Barra minn hekk kif għamilna l-ewwel autopsja kif dika li kelli bil-fors nassistija, insiba li kienet xarejt l-ċurt għala. Din l-istess persuna. waħda. Fejn hemmhekk titkisser bla ma trid teffettwak. Ġifieri inti rajthom jiftħuha. Kelli niftaħa jiena. Inti ftaħta. Parti mill-istudju stess kelli niftaħa jiena, taf int kienet ila. Niftakar ġol klassi, bdejt nimmaġina x'għaddej minn moħħa. Id-dar tagħha ta' omma kollha slalib, kollha reliġjonijiet, kollha eċetera, li forsi reliġjon stess, il-prinċipji stess, tant stħat tgħidilhom li tqila din eċetera kontra l-prinċipji li preferit toqtol ilha nnifisha. Mill-li tipa dik. Għala dawn huma affarijiet rafint li f'soċjetà f'moħħi taffettwani li nara xi ħadd fanatiku fir-reliġjon m'għandi xejn kontra ħadd rafint kulħadd jagħmel li jrid. Inti li tgħid x'impatt se tħalli fuq bniedem, kif bniedem ħadd effettwah, kif bniedem. Jumej wara żagħżugħ telqitu tfajla qabeż fuq ferrovija. Kienna nagħmlu sigħat fis-sħana fl-Italja bej ferrovija u oħra niġbru l-biċċiet ta' body parts. Ovvjament tagħmel ċertu effett fuqek, ovvjament ċertu ċajt ta' eżempju ċertu black humor. Fil-waqt li kontu qed tagħmlu dan il-ġbir ta' biċċiet, kien hemm ċajt għaddej? Ikun hemm ċajt għaddej. Anke fuq wara eżempju ta' finti ħriġna jew xi ħaġa. Dak li jkun forsi jkun hemm xi ħadd ta' finti panik sieħa x'kisser biċċa difer. Le, imma din interessanti ovvjament il-fatt li waqt li jkun hemm xi ħaġa li hija daqshekk makabra u talbisa ikun hemm iċ-ċajt. Rispett ikun hemm lej il-vittma ta' finti dak li jkun tibda titħassar, nibda ta' finti. Hemmhekk ħa toqgħod tagħmel hekk spiċċa tikbi. Imma huwa coping mechanism. Huwa coping mechanism. Mhux għax vera salvaġġ imbagħad tikbi kemm il-darba qabel qatt mort nikbi ta' finti. Għamilt karriera sħiħa. Mseddi għanit. Għax bħad bidin ma għoddi minnis ma nistax tamela. Jekk għandek professjoni, għandek ħatamel xi ħaġa, tittamela. Anke ċertu nies jiġu qudiemek. Ma ovvjament għandek l-għażla le fis-sens li inti għażilta dik il-professjoni, mhux ħadd ma tifalek center ma' moħħok. Għażilta dik it-triq inti? Tal-forensika? Għażilta. Sewwa.
nixtieq nifhem hekk naqra iktar l-iżvilupp psikoloġiku ta' din ir-relazzjoni. Kurjuż ta' x'jiġri f'moħħ il-bniedem meta jiġi affaċċat daqshekk. Iġġelek taħseb. Fuq xiex, x'inhu maħsibijiet. Fuq il-mewt, naħseb minn mewt ma tibżax tibża iktar. Kont tibżaw ma dekx? Iva, naħseb kont nibża madnix, ġili tara nis mejtin, ta' finti ġili tkun għaddejjem minn perjodu ta' xej f'ħajtek tgħid ta' fint tal-bniedem aħjar minni iktar kuntent minni, qiegħed mejjed. Ma jħoss xejn, ma jmux kuntent biex forsi X'inhu kuntent? neutrali. Mekku, imma ġili tgħaddi minn ċertu fażijiet, u hemmhekk fejn ġili tgħaddi fażijiet fejn dak li jkun ikkommetta suwiċidju nipprova naħseb ġa moħħu x'ikun qed jaħseb ftit minuti qabel għamel is-suwiċidju. Hemmhekk tgħaddilek ukoll f'moħħok meta bniedem tkun qed tkellmu ġili tkun irrabjat u ġili tgħid ħataqla l-ħama ħataħroġ li kollox li għandek. Kif ħateffettwa ħadak il-bniedem? Ġili kelma tiġri titfa' biżżejjed biex ikun daqsxejn ta' finti u jmur u jagħmel x'kun midja. Jaqbes il-linja. Għana qed attent sensittivissimu, mhux kulħadd hekk żgur. Sirt iktar sensittiv, ġiri Sirt minn mindu. ħafna iktar sensittiv kif inhuma. Mbagħad tara ċertu nies, eżempju ġimagħtejn ilu, kont ninsuq għall-affarijiet tiegħi, ġiet minn mużika, xi ħadd bil-mutur warajja daq il-ħorn naħseb laqas bistajt każ jiena xi nieħu gost nisma' mużika. Ġimma ġembi tlux għandek bżonn. Għalli daqqejt il-ħorn jien ma smajtnix. La ma rrid tlux nitnejjek minnek. Minn int. Il-għajtu tajjeb mela. Għalli basta professur inti basta. Kien jaf li l-professur? Naħseb era bit-televiżjoni u xi ħaġa. X'tipa x'teffetwa. Issa billi hemm xi ħadd tipa Ma stajx tieħdu bna inqas erra. Taħseb. Dak il-ħin ħasadni, dak il-ħin ta' finti ġimma ġembi jgħidli int min int mdaqqet lek il-ħorn, tant rajta banali, li jekk ħarġit li. Xatlu eżatt xala bibi? Għetlix nitnellaħ minnek. Mux nitnellaħ għatlu. Nitnella, ma tax nitkellem tipa dik, għetlix nitnellaħ minnek. Xadis. Dak li jkun ta' fint ma rridx imweġġa ma qasnaf minnu. Imma dak li jkun kif ħasadni dak il-ħin u tiġi jisob. U dik kif tirrelata mal-ħsibi tiegħek dwar il-finitudni tal-bniedem, il-mortalità? Number one tiġi jisob bħala self-defense, kulħadd irid jerbaħ argument. Għala dak li jkun jekk kien toffendik tittofendi jew xi simili. Jekk dan daq l-ħorn eżempju sa jkun tranquillissimu ġej, dan laqas nafx kien jaf x'qed jagħmel ġaż daq l-ħorn ma smajtux ġi jieħu sodisfazzjon. Fiet ngħidha ċirkustanzi ta' fint banali ġili, dak li jkun toħloqlok ċertu stress, imma ġerat tkun fl-istess ġie. U 16 muturi differenti. Bla ma trid ħadd effettwak. Jekk wieħed qed l-kelmek, it-tielet wieħed ħadd tispiċċa tidajlu bla ma taf minnu. Sfortunatament, u ma tkunx taf minn xi għaddej, ma tkun taf x'inhu għaddej minn moħħu. Għala dawla fejn dejjem nibqa' naħseb, ta' fint, u bħalma dal-każ ma nsejtux ta' dal-persuna qed ngħidlek laqas naf minnu. Imbagħad nibda ngħid imma xi xi nitlwek, ma nisni xolaq tittieqa ma kellimtu xejn. Imma kif ġajtu aggressiv ġie għalik, kif tajjeb kan kif ukoll, kif napproċċjaw ċertu nies. U hemmhekk tajjeb ikoll ta' fint. U inti għalik l-aggressività naqset minn mindu sirt iktar rib il-nies mejtin. Jiddependi mit-ċirkustanza jimmidem kan. Imma jiddependi naħseb mit-ċirkustanza kif inhu. Kif nara dak li jkun li ħajem ċertu inġustizzja, anki ċertu inġustizzja soċjali, ċertu preferenza tipo dika, ċertu fottimenti f'ċertu ambjenti, ċertu dak li jkun hemm nuqqas ta' rispett. Hemmhekk naħseb xi kultant nisbalja wkoll. Li ma misnix. Ġviri dak li jkun, ma misnix dak li jkun għax ħaddieħor qed jipprova joqorsok, ħalli jaffettwa lili u l-karattru tiegħi. Imma kulħadd għaddemmu l-aħħar. L-aħħar mistoqsija, wara l-mewt tiegħek kif tixtieq lin-nies jiftakruk? Bniedem li għamilt il-ġid qalbi tajba u jngħid il-kulħadd. U għent il-kulħadd. Il-patruni staqsu miġġuba lilkom il-bib tagħna tal-Browns partikolarment mis-servizz tal-Gut Health li tkellimt dwaru diversi drabi kemm jien, kemm il-familja tiegħi għamilna użu minn dan is-servizz tal-Gut Health u għal daqstan spjegawna sirna nafu l-imtib ta' ikel huwa ta' benefiċċju li msejjena biex niprogressaw f'dik li attitudni, enerġija, fil-kwalità tal-irqat li dal-affarijiet kollha li għad kif semmejt kollha tiebu, kollha mxew il-qudiem wara li għamilt it-test tal-Gut Health u ovvjament wara li komplejt bil-preskrizzjoni. Sa-preskrizzjoni hija x'għandek tikoll iktar minnu, x'għandek tikoll inqas minnu. Hija ferm u ferm
sempliċi, apparti li hemm numru ta' esperti li jgħinuk tinterpreta dawn it-testijiet. Insomma, nirrakkomandah immens Browns it-test tal-Gut Health, Patreon.com forsa ġomalija. Jek tixtieq intu kol saqsix mistoqsijiet. Artlana. L-mistoqsija jgħamil Glenn Merċija. Jingħad minn żmien għal żmien li stabet kura għal-kanċer. Imma għax raġuni ma tinħareġ fil-pubbliku minħabba it-telf kbir ta' flus li jkollhom kumpaniji tal-farmaceutika. Personalment insiba diffiċli nemmen li qatt ma nstab xejn fuq dan it-tip ta' mart. Meta irnexxilna nagħmlu tant avvanzi. Biżejjed ħares lejn il-vaċċin tal-COVID u kif ftit xhur inħoloq vaċċin għalih. X'inhi l-opinjoni jew tarif tiegħek fuq dan? Grazzi. Ara, bħala kumpaniji fid-dinja, ngħidlek hawn 10 kumpaniji kbar. Dal-kumpaniji kbar Tal-farmaceutika. ta' kollox. Dal-kumpaniji kbar jipproduċi l-ħwejjeġ tagħna, jipproduċi l-ikel, jipproduċi l-ħelu, jipproduċi farmaceutika, jipproduċi d-deterġenti u dawn tista' tfittxhom. Sewa. Dawn kol. Li kumpanija bej oħra meta ikollok ċertu mart, fostom il-cancer, ikollok ċertu prodott, ċertu kimika, Sewa. ċertu trattament, dawn iridu jaraw kummerċjalment kif ħajnħareġ, leġislalment kif ħajġi reġistrat u fl-imma waqt jaqbel għalihom biex joħorġu. Għaw ħafna tipi ta' cancers, kull tip ta' mediċina għandek xi side effects, ġili tgħaddi mill-phase 1, phase 2, phase 3 ta' clinical studies sakemm di toħroġ, ġili għaddu numru ta' snin qabel toħroġ. Ġifieri hawn ħafna rumors, ġifieri ma nafx x'inhu vera, ma nafx x'inhu le, żgur mhux forsi dal-kumpaniji wkoll jaħsbu l-interessi tagħhom qabel ħadd ieħor. Fil-każ ta' COVID, sforzaw kulħadd jieħu l-vaċċin bla ma sar studju biżejjed jiġifieri side effects tagħha ma nafuhiex. U mhux hekk biss tal dal-kumpaniji iffirmaw mal-gvernijiet kollha mad-WHO b'kollox li ħadd ma jista' jfittxhom għax din kienet kwistjoni ta' emerġenza, jafu li ma saritx studju biżejjed, għall-enti dak li jkun ma tistax fitxhom ma tista' tagħmel xejn, imma tispiċċa darek mal-ħajt. Isek inti ilek ġimma ma tikolx u ġibtlek biċċa ħobs immuffata. X'se tagħmel? Ħadd ikollha u tgħidlek thank you. X'nistgħu nitalmu mill-episodju tal-COVID? X'tajna għamilna ħjar biex is-sitwazzjoni tiġi. Iktar ħaġa disgustatni jiena n-nies kemm huma selfish. Dak li jkun nafu eżempju jaħseb li hemm COVID se jagħmlu xi ħwienet tara kulħadd imur ikaxkar is-supermarket imur ikaxkar kulħadd biex jaħseb ħsibiet tiegħu. Dik hija waħda mill-disgustamenti tiegħi. Jibqajt nixtri li għandi bżonn, anzi minn kellu bżonn raba ta' maġembi l-anzjani, eċetera, ibqa' ċert li tajthom xi affarijiet biex iktar ngħinhom li jista' jkun. Mhux kif naħseb tipa dik, ġifieri dak li jkun. Ta' fejn utili tarhom, issa biex tixtri soft drinks, 30 kaxxa. Dan missi dubla 30 kaxxa soft drinks. Di l-priorità tagħhom tal-ħajja disgustanti l-affari. Meta kien hemm il-maskri. Eżibta bil-fors il-maskri. Minn maskra 10 cents ġiet tiswa 3 euros. Minn ximkien suppost ta' finti għandek il-fiduċa ta' spiżjar, u mbagħad bdew nbeħħuhom kull imkien anke kull kantiniera ta' triq, li għandek ċertu fiduċa tagħhom ġifieri dall-importaturi ta' ċertu mediċini li kellu nġibu dawn l-affarijiet. Approfittaw ruhom id-domanda tal-maskri biex minn 10 cents tagħmilha 3 euros li tittilbisha bil-fors. Firajna ċertu ħniżrijiet naħseb. Min naħħata, rajna wkoll ċertu statistika, ċertu data. Li kulħadd jinterpreta d-data kif irid. Eżempju dak li jkun min miet bil-COVID. Miet bil-COVID għax vera kellu l-COVID biss kienet bħala primary effect. Jew għax kellu 80 sena kellu tip zokkor, mart, qatt ma ħaħsib, eċetera, ta' minn kollox. Il-fattu ma ħafna nies li jmutu mhux minn ħaġa waħda, essenzjalment kunċert ta' patoloġiji li kawżaw lek. Kieku jkolli nagħmel studju jiena min miet u kien il-back beans ġimgħa qabel. Ibqa' ċert li ħajkun hemm ċertu incidenza. Għala statistika tittarab ċertu mod. Li kien hemm ċertu affarijiet eżempju l-Italja. Jagħmlu show f'kollox. Anke bil-mejtin. Tara dak it-twibet kollha, għaddejjem minn naħa l-oħra. Mux ovvja ħat iġi f'moħħok ta' fint it-tifla li għandha l-asma, missilek li hu marit, kif ħajmutu tipo daka. Fi naħseb seta tsaret l-affari li ċertu panic li kien hemm, seta iktar ikkontrollat u ċertu nqas selfishness. Selfishness qed ngħidu u
panic għal kif ir-rapportajna U panic l-effett. ta' dak li jkun ta' finti jisak il-ħajja tiegħi aħjar minn ta' ħaddieħor. Kien hawn nies ngħidlek kienu lesti joqtlu biex inti ta' finti tgħix inti ma jgħix il-ħaddieħor. Jisna qed naraw film ta' zombies. Ġifieri kif nara dat tip ta' element li soċjetà din tant aħna selfish, tinkwetani. Stajna naħseb iktar għajnejna xulxin minna. Milli naraw kif ħan igwadanjaw, kif ħan igwadanjaw il-biznis, kif ħan igwadanjaw kollox, fi naħseb maħat ma kien jaf xsejġi. Fit naqbel miegħek li kien hemm ċertu livell ta' selfishness li kien pastasu. Partikolarment meta niġu għal daw disinfectants tal-idej biex inti tkun tista' tidħol ċertu postijiet u l-maskri. Dik il-panic buying, xinu? Il-toilet paper u kol kienu għala? Insejt. Kien hemm clean out ta' toilet paper. Issa, naħseb li jimmotiva dawk in-nies huwa naqra differenti minn negozjant li jetaħares li l-landscape u jgħid l-lustra kif ħan għamel li rajna għandi xebba minnhom dal-maskri minn 10 cents 3 euro taf xettajt minn 10 cents 3 euro. Waħda hija Machiavelliana u l-oħra hija ansjetà provokata minn naqra ignoranza, provokata minn naqra selfishness, mid-darba u elf. Però dak il-price gouging kien wis ardit fil-fema tiegħek. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Dak li kun jatas, tkellmu ħażin. Spiċċajna tant ta' finti dak li kun jatas qabel ngħidu l-blessju. Dak iż-żmien spiċċa tkellmu ħażin. Fuq biċċa virus, fuq bil-biża li tant kien hawn. Fija, ġifieri ta' finti. Għalek, ġvirin, niftakarni ġvirin, noħroġ l-tfal, per eżempju, krem zmin fejn kienu jgħidu l-ek aħjar ma tinteraġix ma' nies oħra, ma' tfal oħra, tfal mux jtħodhom l-iskola, ma' ħnix immorru xogħol. U konna mmorru taf kif il-kampanja u tara xi familja ġejja mill-bot bit-tfal, u inti tkun tixtieq li tfal tiegħek tal-jom jilagħbu ma' tfal oħra. Imma ovvjament iġib li tibbet fik din l-ekwivokazzjoni, ma jekk ħalihom jilagħbu mbagħad jekk jiġri xi ħaġa mbagħad ikun it-tort tiegħi. U konna spiċċajna mill-żmien is-segregati u iżolati u t-tfal tiegħi tittoqgħod tispjegalhom kellu tfal żgħar dak iż-żmien min naf 3-4 ma kien kellha Sofi. Tittoqgħod tispjegala u biex tispjegala trid tbeżżaħ fis-sens qed beżżaħħa inti fl-istess jien qed tisma' xaw virus, jaġel x'inhu virus, mhux qed taraħ imma dak qiegħed fl-arja u tittoqgħod tispjega dawn l-affarijiet kollha, ġifieri għax inti jiena kontra l-idea li t-tfal tgħidilhom għax jiena katlek, ma jekk qed tispjega ħatiżra ċertu perturbazzjonijiet u fl-imħuħ tagħhom. Ftit biża bidlet l-imħuħ ta' nies li saru l-selfishness tagħhom ħarġu u li dak li jkun il-ħajja tiegħek iktar minn ta' ħaddieħor. Jekk inti xtrajt 20 maskra flok waħda li forsi jekk vera salvat il-ħajja, inti tgħid il-ħajja tiegħek x'neffordja iktar minn ta' ħaddieħor. Bil-lat ta' farmaceutika dwar il-COVID tista' tgħidilna xi ħaġa? Naħseb kienet success rate minn naħa l-oħra kien hemm mat pożittiv. Minn lat pożittiv minn naħa ta' nutraceuticals li ċertu tobba fejn qabel ma kinux jemmnu eżempju f'ċertu vitamini, eċetera, minn studju li saru eżempju sabu li ċertu xejjex jew ċertu anke vitamin D huwa importanti stess biex ikollok ċertu level ta' vitamin D biex iżid l-immunità. Nutraceuticals x'inhuwa? Nutraceuticals huma chemicals differenti li ġejjin mill-pjanti u mill-ħaxix. Okay. Fosthom bħalma semmejna spirulina, chlorella, omega 3, glutathione, hemm ħafna affarijiet ħafna minnhom. Fi dawn iktar in-nies kienu qed imorru f'lokal mediċini, iktar naħseb kien hemm trend qed imorru biex ikun hemm bħala prevention. Tibju vitamin C dak li jkun bada joħodha, vitamin D bada joqgħod attent, testijiet tal-vitamin D bdiet issir. U minn naħa ta' mediċini, minn naħa ta' tobba, fejn qabel jgħidlek vitamini li jkun bada mhux kollha in ġenerali nitkellem. Dak li jkun sar iktar joqgħod konxju ta' tagħmel inti frekwentament hekk testijiet tad-demm? Skont il-burdati. Skont il-burdati. Meta tkun burdata tajba li għandek. Dan pal skarpan ta' fenti kun bizzarbu l-imqatta. Xi kultant iktar nagħti każ il-ħaddieħor biex ngħin eċċetera dik milli nagħti każ tiegħi nnifsi. Sewa. U meta tagħti parir il-ħaddieħor, l-imtib ta' testijiet tgħidlu biex. Testijiet kollha tad-demm biex naraw il-funzjonijiet kif qed jimxu, tal-fwied, tal-kliwi,
tal-pulmun, it-teredin, eccetera. Jien nagħmel test is-soltu meta jħossni ma niflaħx oltre minn hekk. Jien eżempju bħala s-soltu norqod 3 sigħat 4 għandi enerġija biżżejjed biex inkompli. 3 sigħat 4 kuljum? Għandi enerġija biex inkompli naħdem id-dar, inkompli nikteb, inkompli għaddej u tipo dik. Jekk naret iħossni iktar għajjien, iktar dik u dommet iktar minn 3-4 tiem. Hemmhekk ngħid forsi u għandna d-deni, hemmhekk inkun ma niflaħx hemmhekk nagħmel testijiet. Ma tantx tiġri ta' spiss, ningrazzja Allah. Il-mistoqsija li misftit, 3-4 sigħat kuljum Madonna, fis-sens. Biżżejjed u xi kultant naret naħli l-ħin. Mela, Dejjem għandi notebook s-sodda, għax kemm il-darba xi darbtejn 3 jkolli xi idea biex nagħmel dik, insejt nagħmel dik, għandi nagħmel dik u dejjem niktub. jew xi idea kreattiva. Mela, Aron De Manuele jgħid, would a chemical generated by synthesis or isolated from natural sources have an equivalent effect on the body? Okay, all right. Mela, affarijiet sintetiċi huma sintetiċi, mhux l-istess bħal ġisem. Imma mhux kollha l-istess. Ġili sintetiki ma jkunx daqshekk bioavailable daqs chemicals oħrajn. Fi kull ħaġa li Guys, you're going to have to speak English, jew bil-Malti waħda minnhom. Mela, so, aħna qed ngħidu illi qed nitkellem fuq l-istess kimika ma jekk tkun derived minn synthesis. Għandek vitamin C, ġej mill-larinġa. U għandek ascorbic acid, acetic acid ġej minn chemical factory, eccetera. Sewa. Huma differenti. Huma differenti qed jaħdmu b'mod differenti. Iktar l-affarijiet ma tkun naturali iktar aħjar. Hija iktar aħjar, ġifieri il-vitamin C li nieħu minn banana jew minn frotta. Hija superjuri. Għax dik mhux vitamin C waħda, da bioavailable, għandek ċertu chelation tagħha tidħol aħjar ġol ġisem qiegħda b'mod naturali. Tista' tispjega bioavailable? Bioavailable hija meta inti qed tieħu eżempju 1 milligram ta' vitamin C. Dak il-1 milligram kollha taħodha fis-sistema. Iktar ma ħaġa tkun bioavailable, iktar ħatuħu minnha. Iktar ħatuħu minnha. Sewa. Jekk għandek xi ħaġa eżempju sintetika, tista' tieħu minnha eżempju 20% ta' tieħu 1 gram. Għax minna għandek affarijiet sintetiċi oħra li huma tipi dika. Fejn tidħol sintetika f'moħħi tkun ikoll eżempju droga. Hija problema. ċertu droga, speċjalment sintetika, għandha ċertu impatt negattiv diffiċli biex tinduna x'inhija u iktar ħsara fuq. Meta tnajdu droga Abusive drugs. Per recreational drugs, per eżempju marijuana tnajdu. Mhux marijuana hija pjuttost naturali, ġifieri hemm ħafna drogi oħrajn tipo li mhux. Li huma synthetic il-variations synthetic tal-marijuana. Eżempju hemm il-flakka, hemm il-DNA, hemm ħafna tip ta' drogi oħrajn li jagħmlu effetti differenti. What is your opinion about the increased use of energy drinks among students? Do you think their use is a health concern? Unżid ma dik li qed niltaqa' ma' iktar health students li jużaw affarijiet tipo Ritalina jew kien hemm xi ħaġa oħra li palissa taħrab li jisimha. Creatine, taurin, speċjalment. Creatine hija mhijiex stimulant li tintuża l-ADHD, però hemm min juża mingħajr m'għandu l-ADHD. Kafe, ekol, sanki kafe sintetiku. Kafejna, ġifiri, kafejna. Kafejna, nikotina u kol, sigaretti, fi għandek il-smoking, dawn kollu huma drug. Għala, kull ħaġa speċjalment energies, tinkwetani ħafna energies, għandek ħafna kafejna fi għalli tistimula Eżaqna għalaj il-majk jek juġbor. L-energy drinks għandek ħafna kafejna, kafejna ħat istimula l-qalb. Sawa. Kif ħat istimula l-qalb iktar it-tajja. Sawa. Fi dak li kun ħatik boost energy, imma mbagħad ħatajja. Dabħal m'għandek magna, dejjem għaddej ir-revjata. Se tagħmilha, fl-aħħar mill-aħħar ħajnqata xi gaskiet u l-istess fil-qalb. Iġifieri l-istudenti, l-istess ħaġa bħal l-intihom. Għandek xi studja, qassa mill-ħin aħjar. Jekk għandek taf inti satej kuljum tista' tistudja, għamilhom satej tajjeb. Aħjar milli tipprova tagħmel 6 sigħat u mu toqgħod tirranġa. Jekk eżempju deadlines, għamel deadlines sura ta' nies. Jekk dak li jkun jista' jaħdem 6 sigħat biss flok 8, naqqas il-kost. Aħdem inqas u għamil affarijiet li għandek x'tagħmel. Ma tistax tlaħħaq ma kollox. Ġifieri inti konċernat fuq iż-żieda konċernat l-abbuż tagħhom u anke r-riklamar tagħhom. So, taħseb li għandu jitrażżan? L-affarijiet ta' riklamar, ta' affarijiet ta' żgħażagħ anke ma' tfal. Anke jekk tmur tikol burger ħatiħu toj. Jiena lija dik illegali. Jiena lija ħatikol biex ħatiħu nutrijenti mhux biex ħatiħu toj.
Ġrinti li kien għalik, l-istat għandu jintervjeni fli jirreklama li. Mhux fi stat biss anki minna ħata li jum bħala reklamar fuq it-tfal. It-tfal qed nibbrainwash jom ċertu mod. Jiena taf xi sorprendini fuq it-tfal. Meta niġu għall-ikel, li inti meta tmur ġo restaurant, il-kids menu tkun l-ar parti tal-menu, l-iktar parti tal-zibel tal-menu. Tipo chicken nuggets, fish fingers, umma l-iktar affarijiet processed. Biex għanadu il-lostret fall nħobbu. Il-lostret fall, il-futur tagħna, il-futur għana fish fingers, nuggets, chips. U speċ ta' hija vera, nara vera ipokrazija. Tipo għatfall għandna nitmawhom laqgħu affarijiet biex. Naqbel perfettament. Le, fuq dik naqbel. Fuq jekk għandu x'intervjeni l-istat biex inti tħeġġeġ in-nies jażlu r-restoranti għak biex jieklu ma naħsibx li naqbel, però reklamar jiena, mhux fi jażlu, reklamar. Għax għandek tifel, it-teħti rewardja jekk ma jikolx jew it-teħtoj biex jikol. Qed nibbrainwash jew tifel, hija kull, ħadd għandek it-toj. Għandek tikol tifel għax għandek il-ġuħ. Jekk tifel ma jridx jikol, ħallih ma jikolx. Xi darba ħeġġit. Imma mbagħad itteħx xeba ħelu, jew xeba ġelati, għax dak huwa f'sit żejt jew soft drinks. Għax dak qed jaqta' l-ġuħ bit-sokkor, bl-imbarazz. Plaċert, ħalli tifel li ma jogħġbu xejn. Mhux jekk għandu forsi marda jew ċardina, imma ħalli tifel li ma jogħġbux. Jixrob l-ilma biss. Taħseb wara ġurnata tnejn mhux se jikol kull ħaġa li ħadd ministru mhux se jikolha. Taħseb bil-forsi li chicken nuggets jew chips. Le mhux hekk. Le aħna naħseb. Fsiet u ngħid żejjed ngħidli jiena. U dawn ġej minn kollox għax kulħadd fast food, kulħadd irid jaħdem. It-tnejn li huma jaħdmu bil-part-timers, ir-raġel u l-mara jew familja ħalli ma jidħolx fi kwistjoni ta' familja kif inhi da żmien għax komplikata wisq. Kulħadd irid jikol, kulħadd irid joħroġ, kulħadd irid iħallihom kulħadd għandu ħajja privata lih u tfannhom żejda. Vet, mhux kulħadd. Il-trend. Nasbem hemm trend li risqalem, nasab li għandna aktar ukoll ħafna iktar disposable income milli kellhom il-ġenituri tagħna. Aw iktar faqar mhux disposable income. Imma disposable fis-sens jiena niftakar żmien li meta konna mmorru pereżempju ħanieħdu pizza kienet tkun okkażjoni u koka wieħed u jaqbillek aħjar tordnaħ il-koka la tiġi l-pizza xbin għax hekk ispiċċat il-koka dak il-wieħed. Dak iż-żmien kien jinvestu, kulħadd kellu d-dar tiegħu, kulħadd kellu għalqa mad-dar. Ma aħna ma kellniex għalqa mad-dar. Imma kulħadd kien jinvesti f'affarijiet oħra, kien kellhom iktar ċertu għaqal. Nasib fil-faqar soċjali mhux kemm nilbsu affarijiet tad-ditti kemm għandna l-isbaħ karozzi u kemm inbidlu affarijiet. Naħseb bħala ħajja kulħadd kien kellu iktar. Il-ġenituri tagħna kienu speċta iktar limitati wkoll fuq xiex jistgħu jonfqu ġifieri is-suq ħieles ma kienx daqshekk wiesa f'dak li joffri. Isma' ħanaddu għall-mistoqsija li jmiss ma kjarifika Aaron was referring to the production process. Ġifieri inti qed tgħid illi pereżempju vitamin C derived minn affarijiet naturali versus vitamin C inti Microphone. So, jekk nitkellmu fuq vitamin C, per eżempju, naqbel nifhem li jekk tagħmel larinġa għandek bioavailability iktar għolja. Imma jekk fil-fabbrika produċejta minn sintesi kimika, jew inkella qabatt il-larinġa, għamilt l-extraction tal-vitamin C u ġibta dejjem SA ta' 99%, 98.0 to 102.0. Dawk iż-żewġ vitamin Cs li ġew derived b'mod differenti. Tara li hemm differenza meta jiġu jittieħdu minn pazjent jew minn persuna at that point? Nara li hemm differenza l-istess bħala anke l-biological kif teffettwa. Fil-chemicals aħna kemm għandek l-istess chemical structures, il-resonation tagħhom ikun differenti. Dan bħal m'għandek eżempju statwa quddiemek għandek waħda ta' ċaqqu fl-oħra tal-plastik. It-tnejn huma statwa, it-tnejn l-istess ħaġa. Imma l-istruttura tagħhom, il-chemical structure, is-saħħa tagħhom huwa differenti. Il-chemical structure ġifieri meta tosservhom taħt mikroskopju pereżempju jkunu differenti. Bħala molecular structure, bħala chemical structure taħtom iva tara ċertu bonding huma differenti u kull bond differenti, kull frekwenza differenti ħadd effettwa l-pathway kif huma. Fi hemmhekk iva tagħmel differenza. Il-general building blocks ikunu l-istess, però mbagħad kif jingħaqdu ma' xulxin, il-kwalità tal-molecule. Isek għandek Lego. Il-Lego kollu l-istess shape. Waħda minnhom hija tal-ġeblo, l-oħrija tal-plastik. Biex nagħti eżempju tipu dika. Il-kwalità tal-molecule ukoll tkun differenti. Tkun differenti. U l-bond ta' bejniethom tkun differenti.
U ħafna drabi sintetik hija raġuni hemmhekk biex ikun hemm iktar profitti anke bħala prezzijiet. Għalhekk jkollok varjazzjoni ta' prezzijiet ta' dak li jkun biex jixtri. Ġieli tkun b'mod ġenwin biex teffordja kulħadd, dejjem ninqdew bil-Afrika u dejjem ninqdew bl-Asja li mhux kulħadd biex ikun hemm dik, imma fl-aħħar mill-aħħar l-istess kumpaniji ibuħuhom bi prezzijiet ħafna iktar għolja il-pajjiżi hemm li huma suppost industrializzati l-Ewropa, l-Amerika. L-Amerika partikolarment hija Anke tal-biża. Malta, jekk naraw mill-prezzijiet ta' Malta bħala mediċini u kien hemm studju darba konti għad f'boards u xbajna niġġieldu bħala konsumatur, bħala Consumer Association biex inraħsu ċertu prezzijiet u nagħmluhom average. U kien hemm studju u dejjem nagħmluhom bħala average. Kif jikkomparaw il-mediċini Malta? Ħafna li, ħafna nies qed imorru sqalija biex jixtru l-affarijiet anke bħala mediċini. Ma kontx naf li. Per eżempju, li huma l-mediċini li f'Malta huma iktar expensive. Miss kollox. Okay. Ħafna minnhom naf, naf nies li għandhom boats, eċċetera, tipo dik, imorru jixtru ħafna affarijiet minn hemmhekk anke mediċina x'tiġihom ħafna irħas, kważi 1/3 irħas. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. L-aħħar mistoqsija ġejja minn Anonimu u jistaqsi you recently wrote about euthanasia. Can you give an explanation and try to introduce the idea? Mistoqsija interessanti. Iva, kelli ġiex publikazzjoni fuq euthanasia, u raġuni kienet mhux biex nagħmel number 1 xtaqt nistimula ftit il-ħsieb fuq euthanasia dak li jkunx jaħseb. Number 2 nara ħafna nies disprati. Number 3 xtaqt ikoll nagħmel daqsxejn enfasi wkoll fuq alternative medicine. X'inhi alternative medicine? F'natu każ jien għandi cancer ħan nitkellem fuqi. Kura m'hemmx. Imma sabu ximkien l-Afrika li għandek ċertu mushroom differenti li tista' tgħini. Bħala legislation jiena ma nistax inġiba dik biex nippruva tiġi legali. Naħa ta' customs ħajwaqfuk, minn naħa ta' port health ħajwaqfuk, minn naħa tal-health department ħajwaqfuk. Jekk xi ħadd ħajjejnek biex iġġiba ħejġi kompliċi miegħek li tipo li hija legali. Meta bdejt anki l-stem cells bħala treatment Malta kont wieħed mill-pjonieri biex nibnihom. ħafna minnhom, ħafna mit-tobba, ħafna kienu kontrija għal xiex. Għax is-success rate hija ta' 30%, 20%, tista' ma taħdimx, hija ħela ta' flus. Issa jekk jiena ċ-choice tiegħi hija ta' finti li ħammut fi żmien 3 xhur 4 xhur. U għandi hope li ħanieħu dat tip ta' treatment għan fotti 20,000, għan nisagġera, għan nitkellem tipa dika. Imma għandi hope li ħatejni. Id-deċiżjoni hija tiegħi, mhux tal-gvern, mhux tal-ebda stat. Għalla l-euthanasia daħħalta bħala kunċetti kol, li għanda titħol euthanasia dak li jkun jiddeċiedi. Sabiħ, jekk jien ħammut, immut ma' tfal, ngħidilhom ċew qabel, mhux qed jistennew li ġurnata wara oħra l-ftit xhur sakemm jien niddispra u mmut waħdi, u mit bil-paċi. Imma jrid ikolli wkoll iċ-choice li jkolli ta' xi ħaġa alternattiva. Jekk jien naħseb li kan ixrob dina, għalkemm mhux legali ġimgħa Malta ħan użaw skopi tiegħi personali li tista' tfejjaqni. Għax għandu jżomni l-istat. Għax għandu jżomni regulations. Għax jien għandi nistenna. U x'inhu raġunament tal-istat f'dan il-każ għalfejn jista' jwaqfek? Għax hija legali. Imma għalfejn il-liġi. Għax il-liġi tal-mediċina għandek li ċertu mediċina anke biex tinbih tittaddi minn ċertu fażi differenti. F'Malta morru. Ma tingħatax eżenzjoni lil nies li għandhom mar terminali u daw ħajmutu xorta u l-unika eżenzjoni li saret bħaġa storika fi żmien il-COVID biex intużaw il-vaċċini bla ebda studju fuqna. Imma xi ħaġa oħra m'hemm l-ebda ma tistax issir. Ħaġa oħra f'Malta naħseb wieħed mill-iktar ftit postijiet fejn mediċina jew parti minn mediċina jew ċertu minnhom li huwa borderline ma' mediċina bil-forsi x'jagħmel spiżeriji. Pajjiżi oħra ċertu mediċina, eżempju Panadol, eżempju l-Ingilterra nista' jagħmel supermarket, anke l-Italja. Malta bil-fors tittixxi hemm spiżerija. Barra minn hekk Malta wkoll għandna n-numru ta' spiżeriji huma limitati. Ma tistax imur jien napplika spiżerija. Tit bil-fors ta' fejn jew tbieħ jew tixxi minn spiżerija differenti. Tfiem ċertu issa forsi għax żgħir ir-raġunamenti għal xmaw spiżjara biżejjed ħafna argumenti. Jiena ma ċertu planning naqbel ġifieri ta' ċertu industrija għandek bżonn daqshekk naħseb li l-iktar ħaġa li jbagħti minnu dal-pajjiż fil-fatt
jew waħda mill-iktar huwa nuqqas ta' pjanar. Għax ma nagħmlux limitu fuq min ibiħ il-pastizzi. Per eżempju, le nista' ġifieri ara taħseb li mhux naqbel miegħek. Jew kemm jiftħu burgers, ta' fint fast food. Jien naħseb li kemm jiftħu supermarkets. u kemm għandna nagħmlu appartamenti u kemm għandna bżonn nagħmlu uffiċċji, ġifieri naħseb dawn l-istudji fil-verità meta partikolarment inti għandek service area li hija tant żgħira biex huma kardinali, imma għamilna l-kontra. Imma l-unika settur li huwa regolizzat huwa tal-farmaċija. Li tiftaħ spiżeriji u l-oħjarin ħwienet kollha, eċetera, sa fejna fien mhux regolizzat. Ma nafx inti tweġiba fuq dik. Wasal il-ħin biex nagħlqu profs, kif kienet l-esperjenza? Bomba. What an understated word to lead to bomba. Bomba. Ok, proset u grazzi tal-li oġbok tad-di saħdejja għattana għahim maħna u niskambjaw daw l-idejat u taqsam maħna u ma semmijat għana l-arfin tijak perswas li l-studenti tijak u ma kontenti ferm li għandhom li l-ek fil-ħajja taħħom. U jien kontent li għandi lilhom, relazzjoni simbiotika li huma. Xiex Mela, grazzi għal minet segwina. Il-lejli tajjeb u għal darba oħra, nirringrazzja aktar li sibt il-ħin biex taddisaw. Grazzi lilek. Mela, tlaqna?